L-iktar xokk kbir li ħadd meta ġejt Malta mill-Etjopja u mort għall-bufè. Għax tant rajt esagerazzjoni ta' ikel u ħela ta' ikel. Kemm ingerg riek fis-sajf imur id-dawlu m'għandniex lejsi. Hemmhekk qasbis tgħaddilek minn moħħok li kollok AC, għandna wisq f'sied batt il-kontenitur tal-plastik li kelli. U dawwartu rasu l-isfel biex infarfru mill-frak. Dan it-tfal niżlu jfittxu l-frak minn ġol qalb il-ħaxix fej waqa biex jikluħ. Il-poplu Malti huwa ġenerus koll u altruista xi jagħti mill-ħin tiegħu. Inti darba saqsejt should the president be above the law? Mela, għaw xinies fid-dinja li huma verament għawa għal-ġid komuni. Uħud minn dawn in-nies ikolli il-privileġġ nistidilhom hawnhekk fil-podcast. Robert tal-Missio, kif jissejjaħ mill-ħbib tiegħu, huwa wieħed minn dawn in-nies. Il-Missio huma dawk illi jagħmlu ħafna affarijiet importanti ma' nies li huma vulnerabbli madwar id-dinja kollha. Insomma, ħansiru nafuh mill-qrib. Qabel ma nibda però nixtieq nirringrazzja il-kumpaniji li jgħinuna biex dan il-proġett inkompluh. Dawn huma ovvjament il-Browns li SS, il-Maple, grazzi l-Alberta, grazzi l-Garmin, Wellbees.mt, Derek Meats, Business Labs, kif ukoll il-Grotto Tavern. Jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna, tkunu hawnhekk fl-istudio tgħinuna biex nissoktaw dan il-proġett, patreon.com/John Mallia. Ara tlaqna jien u Robert. Robert mill-Missio. Mela, Robert mill-Missio, vera ħerqan illi nintroduċik l-udjenza tiegħi jena. Kif inti? Jien right, nisab tajjeb, inti tgħidli Robert mill-Missio, xi ħaġa ġdida, mhux ħaġa ġdida. L-ewwel jgħidu li Robert Talina, u mbagħad Robert Talina, il-mama Lina jisimha, u mbagħad Robert ta' Claire, issa Robert tal-Missio, ġifieri hemm ħafna affarijiet. Li huwa l-laqam li tippreferi? Laqam Eżin, min tixtieq li japproprijak? Lina, Robert ta' Claire. Robert ta' Claire. Tal-mara. Għax dik kienet id-deċiżjoni li għaddeċidejt għal-ombrok. Ekku. Mela, nitlu iktar tard fil-biografija personali ta' Robert, però nibdew bil-Missio. Li huwa speċa il-missjoni ta' ħajtek bħalissa. Tina naqra spjega, l-Missio x'inhu? Jiena ili 10 snin hemmhekk il-Missio biex nagħti ftit brief fuqha hija propjament jisimna Pontifical Mission Society, x'daqsxejn jisem daqsxejn tqil, għaliex pontifiċi għax aħna naqgħu dirett taħt il-Papa. Ġifieri aħna The Charity Arm of the Pope hija organizzazzjoni internazzjonali bħalna f'Malta hawn 120 uffiċċju imxerred fid-dinja kollha, immexxi minn direttur u tim ta' nies bħal huma Malta. Malta għandna l-Fader Victor Aġus li huwa missjonarju irtirat għamel 40 sena fil-missjoni, 30 sena minnhom il-Filippini. Direttur jagħmel soċ terms, maximum ta' 10 snin, u mbagħad jiġi nominat persuna oħra. Maximum għax hemm min jagħmel 5 snin biex term wieħed. Missio f'Malta. L-an prim, il-missjoni x'inhi l-ambizzjoni? Lan ewlieni huwa x-xandir, il-komunikazzjoni, x-xandir ta' x'qed jagħmel il-missjonarju, x-xandir tal-kelma, l-positività, the positive side tal-affarijiet kollha li jsiru barra minn Malta, u l-missjoni x'inhi, u nwasslu ħafna il-kelma it-tajba. Il-communication arm tal-miss. Iktar mill-communication arms tal-Papa, aħna the charity arm of the Pope. Għaliex charity arm, għax aħna għandna żewġ funzjonijiet partikolari. L-ewwel primarja huwa kif għedna inxandru l-aħbarijiet tajba permezz ta' komunikazzjoni tajba. U t-tieni konsegwenza tal-affarijiet kollha li aħna nxandru fuq proġetti, fuq il-missjonarju, fuq l-artijiet tal-missjoni, hemm il-fundraising, hemm il-ġbir ta' fondi. Fejn permezz tal-ġbir ta' fondi aħna nwettqu proġetti sostenibbli fil-missjoni. Meta ngħidu fil-missjoni f'artijiet fl-Afrika, fil-kontinent Afrikan, fil-kontinent Azjatiku, fil-kontinent tas South America u f'postijiet oħra. Ma jfissirx li fl-Ewropa m'hawnx faqar, isiru wkoll proġetti fl-Ewropa, jiena f'Ispanja hemm areas partikolari li tantu ma fqar ukoll jiġu mejjuna ġifieri u f'postijiet oħra. Però mainly isiru f'daw it-tliet kontinenti, South America, Asja u Afrika. Alright, mela. Gary, kemm nafżak, tista' tisplitja l-iskrin ħalli d-tfittxija li qed tagħmel ma naraħħiex jien. U inti ilek magħhom 10 snin. Mela, biex nagħmel sommarju ta' dak li qed inti biex nara li qed nifhmek sew. Hemm żewġ
Hemm żewġ teħwiex li intom speċa tokkupaw ruħokom bihom. Waħda hija li fil-fatt tagħmlu l-missjoni li tmorru f'postijiet diversi madwar id-dinja primarjament daw 3 kontinenti li semmejt, l-Asja, l-Afrika u l-Amerika t'isfel. U mbagħad il-parti l-oħra hija li x-xandru tispjegaw x'qed isir f'dawn ix-xogħlijiet tagħkom. Ftemna, ftemna. Affarijiet nagħmlu. Matul iż-żmien, Rob, kif inbidel ix-xogħol tagħkom? Tajjeb ngħid li f'Malta fil-2032 ħankunu laqna mit-sena Malta, ġifieri aħna barra minn Malta diġà ilhom mit-sena 10 snin wara li sar il-Pontifical Mission Societies. Ruma f'Malta nfetaħ uffiċċju. Ħafna nies biex nagħti hekk ħafna nies adulti jafuna bħala l-uffiċċju missjonarju għax hekk beda bħala uffiċċju missjonarju. Matul iż-żmien inbidel ħafna. Dejjem kien primarjament il-komunikazzjoni l-iktar forte, l-iktar għodda importanti għall-uffiċċju. U qed ngħid dan għax pereżempju aħna l-unika jew waħda mill-ftit entitajiet li għandna żewġ magazines li għadhom joħorġu sal-lum, wieħed minnhom fit-32 ħajalaq ukoll mit-sena malli ġietaw Malta, malli bdiet Malta tiffunzjona l-uffiċċju missjonarju beda joħroġ magazzin illum insibuh bħala Malta Missjonarja. Minbidel l-isem, minbidel ġili kien bl-Ingliż bil-Malti, però baqa' dej regolari anke fi żmien il-gwerra u l-unika magazzin bil-Malti li baqa' joħroġ anke fi żmien il-gwerra, ġifieri fi żmien diffiċli. Għaliex għax konna dejjem kienet l-importanza li nwasslu l-messaġġ missjonarju, nwasslu l-messaġġ x'inhu jagħmel il-missjonarju, x'hemm bżonn, għaliex qed isir dawn l-affarijiet. U nagħtu informazzjoni mhux biss fuq il-missjonarju, imma fuq il-komunitajiet li ħanna ngħinu. Mhux il-benefattur li għal-grazzja tal-matul daw is-snin kollha dejjem kien hemm ammont ta' benefatturi warajna, il-benefattur għandu dritt ikun jaf fejn qed imorru il-flus li jagħti. Allura dik hija waħda mill-ikbar għodda li aħna nużaw. Ninformaw kemm ix-xogħol li qed isir mill-missjonarju, kemm ix-xogħol li qed jagħmel l-uffiċċju missjonarju f'daw il-postijiet u kemm il-proġetti li qed nagħmlu bis-saħħa tal-benefattur. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. Meta ssir missjoni f'dawn il-ħawi, l-għanijiet imbagħad f'dak il-każ x'inhuma? Right, mistoqsija meta tgħid isir missjoni. Il-missjoni nistgħu naqsmuha f'żewġ affarijiet. Għandek il-missjoni li hija jew tliet, nistgħu ngħidu fi tliet areas. Għandek l-erja tal-volontarjat. Inti tista' tagħmel missjoni billi tmur u tagħti ħin tiegħek tgħin f'post partikolari u tagħmel il-volontarjat u tgħin in-nies, tgħin fil-proġetti, tgħin fl-affarijiet kollha. Li xi kultant tirrikjedi wkoll sagrifiċċju, tirrikjedi wkoll ftit ta' li toħroġ daqsxejn miż-żona tiegħek, mill-comfort zone tiegħek. U mbagħad għandek l-erja l-oħra li inti aħna nidentifikaw proġetti, naraw il-bżonnijiet ta' daw il-komunitajiet. Issa ovvjament f'organizzazzjoni internazzjonali, f'organizzazzjoni kbira, dejjem għandek ammont kbir ta' nies li jirrikorru lejk biex inti tkun tista' tagħmel u tagħmel proġetti. Ġifieri ħan nitkellem fuq Malta issa mhux fuq kollha. Aħna Malta bejn wieħed u ieħor f'sena nagħmlu bil-flus li niġbru nagħmlu bejn wieħed u ieħor 100 proġett kull sena. U li jvarjaw minn xiri ta' tankijiet kbar biex ikollna l-water catchments, riservwar tal-ilma biex ikollhom l-ilma, bini ta' boreholes, uħud minnhom jiswew ftit, uħud minnhom jiswew eluf kbar biex tagħmel borehole, jiddependi kemm tinżel, il-makkinarju, l-pompi u l-affarijiet, bini ta' clinics żgħar, bini ta' skejjel, bini ta' farms, u msawa nibqa' sejjer ġifieri għax il-bżonnijiet huma ħafna. Però tajjeb ngħid li ħafna mill-proġetti huma sostenibbli, ġifieri mhux ġast nagħmluhom biex inkunu forti se jagħmilna proġett u ħadna pjaċir li għamilna proġett, imma naraw li daħ jkun dejjemi u naraw li daħ jibbenefikaw villaġġi sħaħ jew jibbenefikaw it-tfal biex nagħti ftit eżempji tal-proġetti kif isiru. Qabel nagħti l-eżempji għax semmejt ħafna affarijiet, imma pereżempju żewġ proġetti li jew għall-inqas ħansemmi wieħed. Proġett li kien għall-qalbi ħafna li għamilni about 9 years ago, 9 snin ilu fil-Kolombja. Hemmhekk kien ħatfa ħafna tfal. Il-ġenituri ħafna drabi joħorġu jaħdmu il-bogħod iħallu tfal waħedhom biex imorru l-iskola tfal iridu jimxu u jinħatfu u child trafficking u ħafna affarijiet.
U ħriġna bl-idea flimkien ma' Missju Awstralja bdew huma komplejni aħna investejna f'mobile schools. Allura l-idea kienet li kulħadd jaf x'inhu t-tuk-tuk dak isu investejna f'ammont minnhom daqsxejn kbar, attrezzajnihom b'karavan warahom biex klassi bil-kodba, bil-bankijiet, bil-cushions. Fil-karavan. Il-karavan, da isu karavan ħanejdu hekk. Umbagħad jew trailer. Il-trailer żgħir. Umbagħad għandek it-teacher li għall-inqas darba fil-ġimgħa qed idur il-villaġġi, ġifieri kuljum imur f'villaġġ differenti u t-tfal flok iridu jimxu satej biex imorru l-iskola u probabbli ma jmorrux għax jibżgħu li jinħatfu, eċetera, qed jagħmel darba fil-ġimgħa imisshom klassi jew ġurnata jew nofs ta' nar ta' skola. U proġettek ta' dan ix-xorta. Kif tkejjel biex għax tip ta' impatt jagħmel? Ara, hemm ċertu proġetti li tista' tkejjel l-impatt. Hemm ċertu proġetti diffiċli biex tkejjel l-impatt. Id-differenza hi li inti qed twassal l-edukazzjoni qed tagħti l-edukazzjoni xierqa li għandu jkollu kulħadd bidritt. Issa mhux kulħadd bħalna li jiena minn tkun żgħir mort l-iskola u Malta b'xejn, ġifieri u ħadd l-edukazzjoni u eċetera. F'daw il-postijiet diffiċli biex tilħaq il kulħadd. Allura għall-inqas daw it-tfal issa biex tkejjel l-impatt, mela ħana ti eżempju ieħor. Riċentament dal-aħħar ftit snin aħna investejna u għenna is-seminarju Farruxa. Meta nitkellmu s-seminarju mhux is-seminarju fejn isiru s-seminaristi biex isiru qassisin, imma bħas-seminarju ta' Malta l-iskola, għandek l-iskola sekondarja u l-iskola primarja. U aħna morna u rajna l-iskola. Fejn hu dal-post? Hija Arusha it-Tanzanija. Okay. Morna hemmhekk hemm isqof awżiljari, nsellimlu minn hawn biex ipprosper u bniedem bravu ħafna u jgħin ħafna u għandu ħafna immaġinazzjoni, imma dik l-immaġinazzjoni li għandu jrid iwettaqha. U niftakar b'xi forma ta' email waslet email għandi minn għandu għal bidun kun xettiku jien l-emails li jaslu ħabba fake emails u ħafna fejt tagħmel ħafna riċerka u eċetera. Intqajt kien hija Ruma, studentu jiġi Malta, intqajna Malta, rajt li affarijiet huma kollha sew, tlajt jiena ma' tim morna naraw il-post, rajna li l-klassijiet huma diżastru fejn qed jitgħallmu tfal, it-toilets laqqas l-annimali ma' ħaqhom ikollhom dak it-tip ta' ambjent. U għedna, għawek. X'jagħmel klassi diżastru ma fiex ġifieri? Kax klassi diżastru hija li inti xemx xita bil-ilma diħel u bl-affarijiet, m'għandekx l-elementi kollha alla volja għandek saqaf fuq rasek, m'għandek xejn. Barra minn hekk bil-possibilità li jidħlu l-insetti, hemmhekk qegħdin l-elementi kollha, sriep u skorpjuni u dawn l-affarijiet kollha, ġifieri ma tistax timmaġina xi kultant xi jkun proġett li tibda tgħidda mhux sew qegħdin jieħdu l-edukazzjoni jew. Però biex naqtaf ftit fil-qasir fuq għadi, għana ddeċidejna li daw ngħinuhom aħna, niftakar kien hemm ukoll mill-Ġermanja qed jgħinuhom biex jibdlulhom id-dormitorji għax tajjeb ngħid li daw biex ma jimxux ħafna, is-seminarju investa wkoll fin joffri l-akkomodazzjoni biex ma jqogħdux jimxu, inkella ħafna drabi jispiċċaw ma jmorrux skola, allura jiġu hemmhekk, jorqdu hemm, ġifieri għamlu 8 xhur daw literalment isa d-dar tagħhom hemmhekk. Issa tip ta' boarding school qed ngħidu. Boarding school kollox, jagħtuhom jieklu, uħud minnhom iħallsu għax jaffordjaw iħallsu, imma percentaġġ ammont ta' percentaġġ ġej mill-familji fqar ma jaffordjawx iħallsu, allura d-djoċesi tgħinhom biex jieħdu l-edukazzjoni. Saba, id-deċidejna nagħmlu klassijiet, 8 klassijiet kbar, 8 klassijiet li aħna bdejnihom u mort narhom riċenti issa fi frar li għadda. Ġifieri wara sentej daw wasalna biex nagħlqu fil-proġett, il-klassijiet huma lesti, id-dormitorji min-naħa tal-Ġermaniżi lesti, kull ma jonqos issa nirranġaw ftit l-aħħar ftit toilets biex ikollhom kollox ġdid, kollox magħmul, meta ngħidu kollox ġdid mhux ifisser li huwa state of the art, imma huma deċenti li persuna tista' tagħmel il-bżonnijiet tagħha. U waħda mill-isbaħ u waħda mill-iktar affarijiet li rajt jiena mhux il-klassijiet kemm ġew sbieħ jew l-ambjent li qegħdin jgħixu fih, imma li tlet minn nies li bdew idawruna u jispjegawna huma 3 ex-studenti li llum wieħed huwa Bishop Prosper li llum huwa laħaq isqof, ieħor li huwa avukat u li bdew minn hemm enuhom nies biex jissapportjawhom finanzjarament ħajħdu l-edukazzjoni, illum il-ġurnata wieħed perit, wieħed avukat u biex Prosper dawruna huma
mod speċjali it-tnej l-oħra qed jagħtu il-volontarjat, qed jagħtu lura l-seminarju dak li ħadu huma issa ma kinux f'daw il-kundizzjonijiet, kienu f'kundizzjonijiet għar. Għax huma kienu iżgħar daw il-lum kbar huma adulti. Jiġifieri għaxen hemmhekk tkejjel is-suċċess tal-proġett mhux kemm ġiet sabiħa l-iskola jew kemm hija attrezza tal-iskola, imma il-valur li qed jieħdu mill-edukazzjoni daw in-nies. X'differenza għamiltu fil-ħajja ta' dawn in-nies? Jiena nemmen li saret differenza u huma permezz tagħhom qed ikunu ta' role models għal dawk l-istudenti li issa jieħdu l-edukazzjoni li għadha da mhux kulħadd. Biex ngħid xi ħaġa hekk, meta tmur issaqsi lil dawn l-istudenti kollha x'iridu jsiru 50% minnhom iridu qassisin. Ovvjament din is-seminarju. Xi tnejn jew tlieta kull sena ikomplu. Però ħafna minnhom għadha pitada daw ħajkunu qed jgħinu lill-komunitajiet tagħhom. Ġifieri għadha jekk da illum anki jekk ma. X'inhu t-traġitt edukattiv għal xi ħadd bħal da? Għax din xi ħaġa li dejjem speċa ħsib dwarha biex ta' xiġri għalet speċa dak li jkun jagħti l-flus, ibnew l-iskejjel, it-tfal marru ġa daw l-iskejjel u dejjem biex ta' staqsejt, x'tip ta' edukazzjoni jieħdu eventwalment, mbagħad jekk fil-fatt speċa maluq li speċa għamilt 3-4 snin, 5 snin, whatever, tistudja ma mbagħad. Biex ta' x'inhu traġitt edukattiv tagħhom peress b'daw it-tfal ta' ruxa? All right, mhux daqshekk faċli bħal Malta li ssib taħdem, eċetera. Però li inti tistudja u li inti tarrekixxa lilek innifsek b'ċertu mentalità ħafna jistgħu jagħmlu differenza. Jistgħu jagħmlu differenza fil-komunità li jgħixu. Biex nagħti ftit eżempji, ħammur issa f'post ieħor iż-Żambja, insertajt li mort iż-Żambja hemmhekk bnejna skola in the middle of nowhere biex it-tfal lanqas ma jimxux ħafna u jieħdu l-edukazzjoni. U meta ġejt lura Malta, qed x'nista' nagħmel jiena biex nagħti informazzjoni lin-nies isma' x'inhu jiġri b'dawn l-affarijiet jew hekk ċetla. U niftakar persuna minn Malta insellmilha minn hawn Grace li llum hija volontira magħna, llum għandha fuq ripet minn insanek messa jeżbal. Però din il-persuna għenet għexieren ta' saċerdoti jisiru fil-missjoni, ġifieri issibilhom sponsors biex ikomplu jistudjaw, u għenet għexieren ta' tfal, ġifieri il-fuq minn 2500 tifel u tifla, biex daw insibulhom sponsor biex ikomplu l-edukazzjoni sakemm ikollhom 18 sena. X'tib ta' għajnuna? Finanzjarja biex huma jkunu b'150 euro. Ġifieri Grace x'tagħmel? Tmur tfittex il-flus. Grace tisserit murant in-nies tgħidulhom ismgħu John dan ir-ritratt tiegħu. Nagħmlu aħna għandna sistema sħiħ, għandna dipartiment sponsor a child, ġifieri fejn inti b'150 euro. Fis-sena għal 10 snin, minn 6 snin sa 16 sena tifel jista' at least jieħu l-edukazzjoni. U ma bħal Grace pereżempju. Issa di Grace tajnija sorpriża. Fittixna wieħed mill-ewwel tfal li sponsorjat. Li kien u Andjan sponsorjatu Grace laħaq ġifieri llum gradwa fl-IT u qiegħed lecturer iż-Żambja f'Università Żambja jgħallem lill-istudenti. Dik mhux success story wkoll. Da tifel li ma kellux min jgħinu sab familja, sab il-Grace sponsored, għamel l-edukazzjoni tiegħu, kompla jistudja, gradwa, u llum jgħad bil-familja jgħix iż-Żambja huwa għallim fl-Università tal-IT u ġibniħa Malta tajnija sorpriża laqqajnija ma kienet ilha ma tarax, ġifieri jgħid ilha mamma, eċetera. Dawn huma suċċessi li ftit inkunu nafu minnhom, ftit nintaqgħu magħhom, però bħalhom hemm ħafna. Ġifieri hemm ħafna jiena ntqajt l-Indja ma' Fader Tanaja fejn dan illum il-ġurnata qed jagħti ġifieri wara li sab għajnuna minn Malta. Sister Salvina, insellmilha minn hawn, li din kienet teacher u r-rigali li kienet taqla fil-Christmas kienu jmorru jtuha minni lira, 2 liri, kienet iżommhom u sponsorjat il-dal-qassis kien għadu ġuvni ma kellux biex jagħmel sponsor ġiet l-uffiċċju tagħna qalt nisponsorja saċerdot, sponsorjat l-edukazzjoni kollha, laħaq qassis, illum il-ġurnata dan il-qassis qed jieħu ħsieb orfanotrofju u qed jagħti servizz f'komunità kbira fl-Indja, fil-faqar.
Dawn huma kollha suċċessi, fis-sens dawn ftit mill-ħafna, hemm ħafna suċċessi. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Inti ovvjament ma ġejġ minn dal-qasam, fis-sens tħalt dal-qasam wara li kont għamilt żmien ma' Lidin, un bat kont fil-privat, qabel terġa kont ma' Lavin Brown, nistaw najduha, kont il-communications ta' Lavin Brown. Pero un bat f'ċertu punt sibt ruħek tagħmel dan ix-xogħol. X'kienet l-ewwel ħaġa li għadditlek minn moħħok speċa kien hemm culture shock? Mela, culture shock ma nasibx li ġi meta dħalt naħdem fl-uffiċċju missjonarju. Meta dħalt naħdem fl-uffiċċju missjonarju kont diġà isni għaddejt minn esperjenza simili meta dħalt fl-2000 naħdem Leadin Foundation, ġifieri meta kont irċevejt telefonata, jien kont naħdem fil-privat, semmejt il-Lavin Brown, semmejt anke kont naħdem mal-General Soft Drinks u Coca-Cola, ġifieri marketing manager hemmhekk. U ġiet telefonata biex jekk immurx naħdem hemm. Ovvjament, meta tkun taħdem fil-privat, kont taħdem sigħat twal, esigenzi differenti, tension, kont għadni żgħir, għadni kif iżżewwiġt, kelli tifel, kien hemm ovvjament ikun hemm ħafna tensjoni, il-mara għandha bżonnok id-dar, speċi u jkun hemm ħafna minn dawn l-affarijiet. Allura naħseb kienet għalkemm kienet telefonata li ħasditni għax qalu li jisma' interessat tiġi u tagħmel departiment tal-fundraising, u jagħtilhom fundraising il-kappillani jagħmel tombla, xi kultant jagħmel xi barbecue jew affarijiet żgħar, speċi jekk jiena filgħodu kellu 10 min nies u dak kien happy, jekk fl-għaxlaġija minn dawn l-10 min nies marru tnejbis jgħinu kien happy wkoll, speċi it's not my line. Però wara li rriflettejt għat forsi tkun ukoll kienet moment opportun li nkun iktar id-dar, eccetera. Id-deċiżjoni rrid noħodha mal-mara ovvjament għax il-paga fis-settur volontarju mihomx l-istess pagi fil-privat. Niftakar kont iddeċidejt li jisma' u kif qed right. U l-culture shock x'kienet allura? Il-culture shock kienet li inta tidħol f'xi ħaġa filli qiegħed f'kumpanija bil-budget, għandek il-budget, bil-management accounts kull xahar, kemm irridu nbiegħu, kemm irridu nagħmlu hekk, x'marketing ħanamlu, kuntatti, kemm ħanonfqu flus, kemm ħanamlu hekk, eċetera, mbagħad ħadd tmur f'NGO. Ħadd tagħmel fundraising. Kull sena tibda zero u terġa' tara minn fejn ħassib il-flus, mhux biex tagħmel il-kampanja, biex is-servizz nibqgħu intuh. Ġifieri hemm kambjament kbir anke ta' mentalità, ġifieri jiena rrid nara kif biex nilħaq il-figuri li għandna bżonn biex nagħtu s-servizz lil tfal b'diżabilità intellettwali għax hekk konna nagħmlu, u biex tagħti servizz f'diżabilità intellettwali trid professjonisti u titħallasom, allura s-servizz ma kienx b'xejn, imma aħna ridna ntuh b'xejn. Dak iż-żmien kienu jħallsu biss 1/7 il-ġenitur, il-kontribuzzjoni tagħhom kienet 1/7 ta' kemm jiswa il-programm. Allura is-6/7 irid insibhom jiena minn dawn l-attivitajiet jew mbagħad biżmien il-gvern daħal l-istress kbir. Allura dak kien il-culture shock li jiena rrid nibdel kif naħseb, però il-fatt li kont ġej mill-communications u ġej mill-marketing qed nista' nagħmel biex l-approach ta' fundraising nibdluh from a marketing perspective and a communications perspective. U hemmhekk bdejt nuża il-komunikat li kont kapaċi fih biex ninforma lin-nies, nagħtu iktar informazzjoni, noħorġu iktar ir-realtajiet, noħorġu l-abiltajiet u mhux id-diżabilità biss. Issa naqbdu ukoll dan il-fil tal-istorja ta' kif inbidel il-volontarjat f'Malta daw l-aħħar naf daw l-aħħar 30 sena. Ħammur naqra lura għal-missjon. Nasum li kien hemm xi punt fejn inti l-ewwel darba mort tara x-xogħol tiegħek fiex qed isarraf. Jidhir l-ewwel darba kienet l-Etjopja. Ekku, jiena bdejt naħdem fl-2015 il-missjon fejn ovvjament x'insammejt li jekk kienx culture shock jew le, eċetera. Sa ċertu punt il-xokk tiegħi kien li rrid nerġa' nibda dipartiment mill-ġdid għax ma kien żgħir bħal dak iż-żmien meta dħalt jien kien hemm xi 4 jew 5 jaħdmu hemmhekk.
U bdejt naraf l-istruttura rridu nagħmlu għax jiena b'dak l-iskop tħalt biex nagħmlu strateġija, struttura man-nies li kien hemm, kien hemm tnejn min-nies kienu vera jaħdmu tajjeb, Mario li għadu hemm sal-lum naħdmu ħafna flimkien jiena Mario Xikluna. U kien hemm Bernard li llum m'għadux hemm imma flimkien aħna tlieta provajna nagħmlu xi ħaġa differenti. U l-ewwel esperjenza tiegħi jiena qatt ma kelli l-idea li ħammur hemmhekk biex immur fil-missjoni. Ġifieri jiena mort hemm btir biex nissetja dipartiment tal-fundraising, marketing, communications. Effiċjenti li jaħdem u li jġenera l-flus li għandu bżonn. U naraw x'nistgħu nagħmlu. L-istess wara perjodu li kontijat fil-privat. Ġifieri għamilt kontijat fil-privat, erġajt ġeddit ftit l-informazzjoni mat-teknoloġija u mal-affarijiet kollha u ġiddi l-opportunità u erġajt iddeċidejt flimkien mal-mara biex jiena nagħmel dan il-pass għax ħanerġa' nonqos fil-paga u dak iż-żmien kelli persuna waħda darba kelli 3 min nies, ġifieri 3 titfal barra l-mara. U għax f'dan ix-xogħol jekk ma jkollokx is-support tal-mara għas-sagrifiċċji ma tistax tasal għax tagħmel ħafna xogħol volontarju tagħmel ħafna. Claire għat il-mara? Claire. Għalek Roberta Claire bala. Roberta Claire, ekku. Nisraħ kif jitbissem. Kienet support ħafna lija. Ok. U għada. Bażikament, ġitni l-opportunità qed tisma' jien biex inkun nista' nitkellem jiena tip ta' bniedem li biex nitkellem fuq is-suġġett irrid nafu. Allura l-ewwel sena u nofs qatt ħafna anke Leading Foundation wara r-raba' sena bdejt nirrappreżenta sew il-Leading u nitkellem fuq ċertu affarijiet għax ma ħassejtnix li nista' nwassal il-messaġġ. Allura qed irrid immur ħalli nesperjenza ħalli jiena nkun iktar kapaċi nitkellem fuq il-missjoni, jekk dak huwa r-rwol tiegħi issa u naħdem fil-communications jekk ma nkunx kapaċi jiena nwassal dan il-messaġġ mhux se naslu. U niftakar l-ewwel esperjenza kienet l-Etjopja. Konna tlajna ma' team ta' kien parti minn proġett ta' television. Dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi, konna tlajna biex nibnu skola biex nibnu farm l-Etjopja, farm biskop partikolari għal dawk l-adulti li spiċċaw il-ħabs u ma' HIV positive u għal raġunijiet varji spiċċaw il-ħabs, ħajamlu periodu qasir ta' ħabs, pero meta ħajħorġu mhux se jsibu impjieg. U l-Knisja hemmhekk, id-Djoċisi ta' Adigrat, kellha biċċa art u qalet ejja nippruvaw naraw kif nistgħu ngħinu lil dawn l-adulti, żgħażagħ kbar, kif jistgħu at least isibu impjieg li jagħmlu xi ħaġa għal dawn għandhom familja. Alla volja huma HIV positive għamlu l-iżbalji tagħhom ma kulħadd għandu id-dritt li jerġa' jibda. U niftakar minna dan il-farm morna hemmhekk għamilna dal-farm bnejnieh, bin-naċ u bl-affarijiet kollha tagħhom, eċetera. U kienet esperjenza li missitni ħafna, missitni r-raġuni li hemmhekk tmiss il-faqar vera. Kien l-ewwel darba? Kien l-ewwel darba l-Etjopja, kont nisma' ħafna fuq l-Etjopja u ħafna filmati u ħafna hekk, però meta tkun hemmhekk ma tistax timmaġina tkun hemm u tmissu bidejk il-faqar biex tgħid vera qed isofru dan nies. Meta ġietek dal-punt ta' riflessjoni waqt li kont hemm? Ara, jiena nħobb ngħid li ħafna mistoqsijiet u ħafna ħsibijiet issib risposti ħafna wara għal-jum, ġifieri matul is-snin. ċertu tibda tgħid imma daw għal xiex qegħdin hawn, għal xiex da jgħixu f'Miżbla, għal xiex issa ma bqajtx fuq l-Etjopja biss qed insemmi esperjenzi oħra li għaliex il-gvern abbandonhom, għal xiex hekk u staqsi ħafna mistoqsijiet u diffiċli biex isib il-mistoqsija risposta għal kull mistoqsija li staqsi, però meta jibda għaddej iż-żmien tibda ssib ftit mistoqsijiet, tibdaw jiġu, pereżempju, semmejna l-Etjopja. L-Etjopja waħda mill-ewwel esperjenzi xokkanti għalija kienet li jiena konti qed ngħix ġo kamra ftit ikbar minn hawnhekk, żgħira, hawnhekk kbir ħdejha, imma kelli sodda diċenti li nista' nintett, però ma kellix dawl ma kellix ilma. Allura kont insib
f'kull jum fl-ixkun ta' 2 liters mimli bl-ilma wara l-bib, u dak irrid nużaħ biex nħasel, biex nixrob, naħsel snieni, nużaħ matul il-ġurnata, kan vjaġġaw irrid neħdu miegħi x'kella ħajspiċċa l-ilma, dak kelli ir-raxin tiegħi ta' 2 liters. U għal-bidu meta tibda tgħid possibbli. Però f'dawk il-2 weeks li għamiltem, f'dawk il-ġematej li għamiltem, tallimt li jisma' b'2 liters. M'għandekx għalfejn tidħol fid-doxxa u tħallih kwarta nieżel l-ilma biex tinħasel b'2 liters irnexxieli jiena ma nintenx. Ħanibdew hekk. 2 liters kuljum. Nixrob, ma konx nixrob ħafna. Mbagħad matul il-ġurnata ġieli xtrajna jew tagħna xi fliexken żgħar tal-ilma, ma jien qed ngħid 2 liters kont nużaw. Regolarment 2 liters kien ikollu. Dak żgur ħanejdu hekk. Ħsilt snieni u żgħir. Ġifieri, allura meta ġejt Malta kont iktar konxju biex nibżal l-ilma. La għandi għalfejn naħsel snin ħalli l-ilma d-dej. Imbdilt? Ħanilek, jien ma ngħidx li imbidil il-mentalità tiegħi kif inħares lejn l-affarijiet inbidlu. Ġifieri jiena ma bdejtx nżomm 2 liters u ngħid da biss ħanuża, ma għamilx dik. Ma sar xi tibdil? Meta tgħid tibdil? Fis-sens li orajt m'għandekx bżonn kwarta taħt id-doċċa. Tista' tagħmel tista' l-eżiġenti tiegħek faċilment. Naqqasthom ħafna, ġifieri naqqas l-użu tal-ilma ħafna jiena, ġifieri għalija issa provajt ngħaddiha l-itfal, provajt ngħaddiha lil min qed jisma'na. Ġifieri, imma jiena fuq nista' nitkellem, jiena naqqast l-użu tal-ilma ħafna. Xi ħaġa oħra li naqqast u kważi evitajta hija l-iktar xokk kbir li ħadd meta ġejt Malta mill-Etjopja u mort f'hotel lokali għal buffet. U weħilt massiġġu. Dik kienet ġifieri xi ġimgħa wara kont qed nattendi konferenza u wasalt biex niekol weħilt massiġġu ma flaħċ inqum. Għalfej. Biex immur nieħu għax tant rajt esagerazzjoni ta' ikel u ħela ta' ikel. U nies jimlew il-platt imburġat u jħallu nofsu ħajintrema. X'ħassejt? Li jiena dak il-ħin erġajt mort lura fejn kont fl-esperjenza tal-Etjopja u bdejt ngħid l-inġustizzji kbar li hawn ġifieri li aħna qed nażlu l-iktar restorant li għandu buffet b'xi 60 item differenti għażilna dak, però mhux qed nirrealizzaw il-ħela il-nies li hemm f'postijiet oħra kemm ma narawhomx jeżistu li daw laqqas għandhom ċipsa, biex ngħidlek, biex nagħti eżempju waħda biex jieklu. Ġifieri jiena naf fiċ-ċert u ntqajt magħhom li familji sħaħ jumej 3 jiem m'għandhomx jieklu. U jekk ma jmurx il-missjonarju, jekk ma tmurx dik il-mara li hija lajka u qed iddedikat ħajjita biex tgħin, dawn ma jieklu xejn. Ġieli rriflettejt fuq x'hemm bżonn isir bħala speċi, bħala l-umanità biex din l-inġustizzja tikkorreġi ruha? Jiena nisma' ħafna diskors anke madwar mejda fuq politika, ġifieri se nitkellem fuq politika internazzjonali jiddiskutu ħafna affarijiet jistgħu jagħmlu ħabba l-ambjent, però prattikament x'qed isir. Ma naħsibx li qed isir biżżejjed. Waħda mir-raġunijiet hija li f'daw il-pajjiżi pajjiżi Afrikani, kulħadd jaf minn xi xaddew, kemm ġew sfruttati mill-Ewropej, ġifieri illum il-ġurnata ħafna minnhom għandhom l-indipendenza vera saru pajjiż indipendenti, eċetera. Però wara il-ħerba li saret, wara hija tajjeb li taħseb li tagħti indipendenza lil pajjiż għax ovvjament m'għandekx tikkapparra pajjiż, però tajjeb ukoll li wara li inti tkun peress li inti aħna nsejħulu aħna l-ċivilizzati, aħna nafu kollox, eccetera. Tajjeb ukoll meta tiġi biex titlaq minn dak il-pajjiż tħallih in ordni, mhux tħallih f'diżordni. Sbaħna Malta vera benefika fis-sens għall-inqas aħna kellna l-inqas forma ta' kolonjaliżmu li kien gravi spiera. Aħna fortunati. Għax aħna ħallew warajna. Imbirkin aħna ġifieri għax aħna l-inqas għandna struttura tajba. Imma jien mort f'pajjiżi fejn ħallew bla struttura u mbagħad il-kbir ħatafqu,
laħaqu, għandu l-erja tiegħu jieħuħsibaw, in-nies tiegħu jieħuħsibaw, mbagħad l-oħrajn. L-Etjopja li qatt ma kienu kolonizzati, Le, kienu? Minna li l-Italja? Le, l-Italja li pruvaw u għalaw xebatalla. Jiena kienu jgħidu li, għaxin għandi naqra side knowledge, jiena għandi uħti Etjopjana. So, Ethiopia was not permanently colonized by European power during the scramble for Africa, but it was occupied by Italy between 36 and 41, imma kienu jibbazruhom, ġifieri. Jowlu menu uħti jekk kienet tajli. Country famously defeated Italian forces, tara, uħti ma tikdibx blow. Aqbis lem. Mela, ġviri, li għandu bżon jisir iktar volontà tajba minn strutturi politiċi, jgħu pajizi li għandhom iktar seta. Pero it will take time, ta' ġviri, għax mux faċli. Ġili tħossok għattaza fl-ilma? Leta. ċikun għata qalbi. Ma nħost, ma ħanidu għek, jek tejd li xet namlu, ħanet namlu ġest qatra, ġviri, pero ma nasqux fl-ilma, għax għall-inqas dik il-qaj. Mela ħna t-nejdu qatra f'oċean, nitnamlu ħaġa zaħira. Pero dik ħaġa zaħira jekk issa nibqaw niftħu u nwessaw il-lenti u nidħlu ktar fid-dettall u fl-affarijiet, dik il-qatra tasal f'dik il-komunità li hija zaħira, mamula minn kien naf 1000 familja. Qed nitkellmu fuq 5000 ruħ. Li dawk qed intuhom id-dinjità, jekk għamilnilhom borehole, qed inwaslulhom ilma nadif u m'għandhomx għalfejn jimxu tfal satej biex isibu qadira maħmuġa u jerġgħu jiġu lura jħallu l-ilma joqgħod u jieħdu ta' fuq u jimirdu mbagħad problemi ta' saħħa. Qed nagħmluhom jew borehole, jew inkella qed nibnu skola, jew qed ngħinuhom biex ikollhom klinik viċin, jew farm. Li huwa proġett li għada pitada daw it-tfal jekk ħajkunu healthy, ħajħdu l-edukazzjoni u ħajjimxu l-qoddim, għada pitada jafu jkunu katalisti biex ibidlu anke mentalità. Mhux issa. ħajgħaddi ħafna żmien, imma l-inqas anke jekk ibidlu ħanejd l-esperjenza xirrid ngħid biha. Jiena intqajt darbtej u kelli esperjenza partikolari mal-Masai tribe. Il-Masai edin f'Kenja u Tanzania mainly li dawn huma għandhom kultura differenti, jgħixu fil-post, jgħixu primittivi ħafna, ġifieri jgħixu kulħadd għandu l-erja tiegħu, meta tarhom mill-bot tara jsek erja tonda, ishom kmamar, u mbagħad kamra daqsxejn kbira u fin-nofs fejn jżommu l-annimali, eċetera, u kull dik hija familja, ġifieri għandek ir-raġel, għandu forsi 4 nisa, miżewweġ 4 darbiet, u l-familja tiegħu. X'reliġjon huma? Essaċ għandhom kultura tagħhom, m'għandhomx reliġjon partikolari, però daw matul iż-żmien raw li t-tfal tagħhom, daw ħafna minnhom huma rajja, ġifieri jmorru jiraw, u ħafna drabi t-tfal joħorġu bil-annimali. Allura m'għandhomx ċans imorru skola. Però missitni esperjenza meta kont qiegħed it-Tanzania l-ewwel darba. Fejn morna naraw daw it-tribe, daw tribu partikolari, u jien għedtilhom kif hawn skola. Viċin daw it-tribujiet, kien hemm ħafna tribujiet, kien hemm skola. U qalu li għax kellhom l-art u xtaqu li l-tfal tagħhom ituhom l-edukazzjoni. Allura avviċinaw id-dioċesi l-Knisja Kattolika Farruxa, allura ħanna l-art. U intom għandkom l-know-how. Ejja nagħmlu skola. Ejja nibnu skola, xi tfal tagħna nixtiequ jmorru l-iskola. U ġifieri issa x'jiġri hekk, it-tfal qed jieħdu l-edukazzjoni. Ħafna minnhom jerġgħu jmorru lura fit-tribujiet, imma uħud minnhom jafu jieħdu stand. Jiena saqsejt. Jafu jieħdu stand ċivoli. Stand jiġifieri isma' aħna tnejxu hekk. Ejja nippruvaw naraw x'nistgħu nagħmlu aħjar biex inbidlu l-affarijiet tagħna. Anke fiħdan il-tribu stess. Appunto, fiħdan il-tribu qed nitkellem. Imma xek titgħallem xi ftit inġinerija, pereżempju, tista' tintegra fil-ħajja tat-tribu. Ħafna. Tista' tagħmel affarijiet kbar. Kollox jista' jsir, ġifieri u nemmnu fiha. Infatti fis-seminarju li bnejna klassijiet, saqsejtu lis-sur Masta u min jieħu ħsieb, qedlu għandkom ma sajjaw
Xtaron kollha għandhom flok, speċi ma tarafhomx, il-Masaj tarafhom minn kif jilbsu partikolari, ġifieri b'dak il-sabiċċa drab, mdawra magħhom, eċetera. Tlantkom Masajjaw, għalli ta' żgur li għandna. Għatlu ma xiġru wara li jispiċċaw is-sekondarja. Għalli għatlu jaġaw morru lura u jibqgħu jgħixu kif kienu jgħixu hekk, għalli jara uħud minnhom iwa jagħmlu hekk, għalli però għandna minnhom li marru l-università llum studjaw, illum qegħdin jaħdmu anke f'dipartimenti, għalli uħud minnhom ma jmorrux lura għax iridu jibidlu xi ħaġa, iridu jagħmlu kambjament fil-ħajja tagħhom, għalli uħud minnhom anke jippruvaw jgħinu lill-familja tagħhom toħroġ minn dik l-istituzzjoni jew l-kultura jew issa mhux kulħadd jagħmelha, ovvjament, mhux kulħadd jista'. Imma hija xi ħaġa interessanti ħafna. Hemm min jarakom teddida l-kultura? Lilna. Ovvjament kull kultura għandha ma rridx naħsdek bil-mistoqsija li qed ngħid huwa nista' nimmaġina kif inti il-ħsat jien ħsattek, skużani. Kull ħaġa li rrid ngħid huwa li kull kultura ġeneralment ikollha nies fiha illi jkunu naqxej dogmatiċi. Illi dawn il-kultura li hom hija l-identità tagħhom u dik hija ma tiġix updated. Dik hija xi ħaġa li għalihom hija ossifikata. U mbagħad tiġi inti u tgħidilhom isma' morru l-iskola, isma' bidlu it-traġit tal-ħajjiet tan-nies fil-kultura tagħkom. Ġieli kun hemm min jgħidilkom isma' tindaħalx. Ma ħsatniex essaċ, ma kontx qed nistenni għad il-mistoqsija. Ma naħsibx li hija aħna ta' teddida jew jarawna ta' teddida għax ir-raġuni hija aħna nħallu kulħadd ma ngħidulhomx aħna biex imorru jistudjaw kif qedlek huma ġew fuq il-Knisja Kattolika l-itfal iriduhom jagħmlu xi ħaġa differenti. Aħna qed nofru opportunità u nħallu lilhom jiddeċiedu x'jagħmlu b'dik l-opportunità. Issa hemm min joħodha u min jgħidlek le jiena l-kultura hija importanti għalija insomma tajjeb ngħidu wkoll li għal żmien twil il-Masaj kienu qed jiġu maħqura u persegwitati mill-gvern stess, ġifieri fis-sens imma illum il-ġurnata nafu li il-Masaj huwa nistgħu jekk nsejħulu qed jiġu sfruttati turistikament ukoll. Ġifieri l-gvern issa skopra li jista' wkoll jippromotja li inti tista' tagħmel. Hemm il-Masai Markets isir ħafna xogħol minn għand dawn in-nies fqar u jinbih għal ammont ta' flus minn nies differenti. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li jorbot mod ġett ieħor, però biex nibqgħu fuq l-element tal-edukazzjoni u ta' kultura li ma naħsibx li aħna qatt xi ħadd rana bħala. U naħseb għandit li wkoll minn moħħex peress li l-esperjenza tal-Afrika mal-Ewropej ma kienx laqwa waħda tul iż-żmien. Nista' nimmaġna li jkun hemm ftit isma' daw ġew jagħmlu taf kif peress li l-istorja tagħhom fi ħafna evidenza ta' konflitt insomma mal-West. Imbidel il-mod kif tħares lejk innifsek jew tul dawn is-snin minħabba dawn l-interazzjonijiet ma daqshekk dbatija hija ngħidu. Mhux as-such mhux kif inħares lejha nnifsi, kif jiena ngħix, kif jiena nagħmel l-affarijiet u kif meta nkun qed nitkellem jiena meta nkun qed nitkellem mhux fuq il-missjoni, issa nitkellem ġenerali nkun ma' sħabi. Ħafna drabi naħseb ġejt influenzat minn ċertu affarijiet x'inkun qed nitkellem, jekk qed nitkellmu jiena mmorna nieklu mingħajr ma trid tiġbed l-attenzjoni biex ma naħlux. Mingħajr ma trid tidħol fik. Jien naf jekk kollox ma mhux biss fl-ikel, fl-ilma, fl-ikel, fl-edukazzjoni, meta nkun kultant nkun qed nitkellem ma' grupp. Ma nistgħu nieħdu l-affarijiet wisq for granted aħna, f'kollox. L-edukazzjoni b'xejn, is-saħħa b'xejn, tiftaħ il-vit issib l-ilma, tixel il-plakk għandek id-dawl. Aħna issa kemm ingergru jekk fis-sajf imur id-dawl u m'għandniex lejsi. Kemm ingergru. Hemmhekk.
laqqas taddilek minn moħħok li kollok AC u sħana. Ġifieri aħna għandna wisq f'sied. Fimt? U allura b'dak il-mod imbidlet ftit kif inħares lejn l-affarijiet jiena. Fis-sens jiena orajt ingerger minn sħana, imma moħħi mal-ewwel imur hemmhekk. Isma' orajt ingerger jien misħana imma mort id-daru sibt il-fan jew sibt lejsi u xeltu. Hemmhekk le, ma jistax nagħmilha, ma jistgħux jagħmlu. Jien naħseb il-rabja u l-frustrazzjoni meta imur id-dawl ngħid għalija anyway. Ġejja mill-fatt li tipo kellna sistema taħdem u għax ma pjanenix tajjeb, issa mhux qed taħdem. U jiena ħalla 16. Speċa nifhem id-batija. Importanti naħseb li titfa' kollox kif qed tajt inti kif tajt f'kuntest, le. Però mbagħad fl-istess ħin jekk jiena tinħallas it-taxxi u inti kellek tagħmel biċċa xogħol tajba bihom. Mela ejja ma nsemmux id-dawl. Ejja nsemmu li ħadd panċer f'karozza. Ħadd m'għandu ħtija issa u noħroġ irid insewwih u sir qata' anxrab u noqgħod ingerger. Daw jgħixu ġurnata sħiħa fix-xemx. Iridu jimxu satej biex isibu l-ilma, timxi satej biex isib l-aqreb klinik, timxi satej fil-ħodu u flaxija biex tmur l-iskola. Ma nistax naqbel miegħek iktar fuq għad il-biċċa ta' xogħol. Jien naħseb xi dik hija inkwiet li għandi fuq it-tfal tiegħi jiena. Għax it-tfal tiegħi biex ta' essenzjalment ma tantx għandhom batija f'ħajjithom u jiena nemmen li d-batija hija sors ta' reżiljenza. Le li inti titgħallem tul ħajtek u mbagħad speċa id-batija s-saħħek. U dik tibnik. U tibnik. Illum il-ġurnata ovvjament minħabba li għamilna dawn l-avvanzi teknoloġiċi kbar u għal kollox għandna soluzzjoni biex ta' dinkwieta illi t-tfal tiegħi jisma' daw ħajkbru essenzjalment dajfa. U allura minn ħin għal ħin inti jom naqra stress volontarju minn naħa tiegħi. Qed insemmu tfal u f'moħħi mal-ewwel waqt li qed titkellem semmejna tfal, semmejna li kellu semmejna affarijiet oħra. Esperjenza partikolari t-Zambja jiena u hemmhekk ukoll kienet esperjenza partikolari li kieku ħan ispjega. Aħna jemmur t-Zambja biex nara aħna bnejna skola għenna sptar u għamilna affarijiet oħra. Sorry, mhux iż-Zambja nitkellem żbaljat il-Malawi. Mort da fil-1919 kien Father Vincent. 1999. Sorry, 2019, mamma mia. 2019. 2019. Kien Father Vincent, li huwa kien id-direttur nazzjonali ta' Missju Malawi. Kien jgħatru most id-dinnih biex jiġi Malta waqt li aħna nagħmlu l-attività tagħna l-maratona biex nitkellmu miegħu eċċetera. Wasal il-ħamis, il-ġimgħa jgħat l-uffiċċju u għalli nista' niġi nkellmek urġenti u ġi u rini video li sar tajfun kbir il-Malawi li da meta indunaw li ħajkun hemm dal-ilmijiet u eċetera, l-tfal qalulhom iġru lejn id-dar mill-iskola, issa daw meta tgħidulhom iġru lejn id-dar m'għandhomx 100 metru, għandhom jinnaf sija biex jaslu. Ġifieri morru ħatilħqu taslu d-dar għax inkella mhux se tilħqu taslu. Li ġara li l-tajfun ġie kmieni u mitu ħafna tfal u nqerdu ħafna djar. Kienet vera situazzjoni tal-biki, jienet nara l-video, kontet nara l-videos, l-assis, mbikkem, eccetera. U l-għada kanna l-maratona, u niftakar ma konniex preparati, u għedna parti mill-flus li ħanġbru l-lum, ħanibnu djar u ħanaraw kif nistaw nejnu l-dal-familji. U niftakar mort, sena wara, bġbarna xi 25 dar, konna ġabatna xi flus, kienu diġa mbnew xi 4 u 5 djar, u mort mur narom biex bat niġu Malta u nuru xet namlu, eccetera. Għamilna xi boreholes u konna tajna xi flus u kollha l-boreholes. U niftakar kas żewġ affarijiet. Wieħed minnhom kienet aħna kull filgħodu meta konna qumu kienu jlestunna kaxxa, wara naħdu ftit breakfast bl-spinach, insomma moqlija, eccetera. Forsi kienu jlestunna ammont mux ħazin, kien ikonna xi 3 jew 4 kull wieħed, ġifieri konna xi 25 jew 30 minnhom ġo fiha. Biex matul il-ġurnata x'kan nagħmlu ġurnata barra, jkollna xi ħaġa x'nieklu, kienu jixtrunna daw il-fliexken tal-ilma biex nixorbu, eċetera. U tlaqna. Wara xi sagħtej wasalna fid-destinazzjoni li kellna mmorru biex naraw qed iħaffru għal borehole ħabba l-ilma. Skużani.
bdejna naraw ħafna adulti u ħafna tfal qegħdin iduru magħna ara il-ferħ li tara. Għax inti l-ewwel li kif jaraw lilna l-Ewropej, eċetera. Malli jaraw lilna jew jaraw l-abjad, il-ferħ li jaqbadhom li ġierhom xi ħadd jista' jgħinhom xi ħadd hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Però mhux biss għax jaraw lilna, m'għandhom xejn imma kuntenti u dik id-differenza li tagħmel differenza li huma m'għandhom xejn. Waħda mill-ewwel mistoqsija mela meta nżilt Malta mill-ewwel esperjenza tal-Etjopja kien hemm xi ħadd, naqqasna ma nafx eżatt min kien hemm xi ħadd u saqsini tallimt xi ħaġa. X'ġibt miegħek? Qedtilhom hemmhekk skoprejt il-veru meaning, il-veru xejn xi tfisser. Għax hawn Malta ingergru li m'għandna xejn u għandna kollox. U hemmhekk litteralment ta' fuqhom senduhom u m'għandhom xejn iktar. Imma vera li jkunu iktar kuntenti? Ħafna kuntenti. Ħafna kuntenti. Ora, il-kuntenti sa jsibuha f'affarijiet oħra sempliċi. Qabel ngħidlek għal din l-esperjenza mela ħanejlek hemmhekk jiena kif nara jiena hemmhekk iġġibli nostalġija kbira meta mur f'daw il-postijiet tal-missjoni iġġib li nostalġija kbira ta' meta jiena kelli 6-7 snin. Tgħidli fiex ġej. Il-komunità kienet it-triq tagħna. Il-bibien miftuħin. Qasbis konna nagħlqu. It-tfal kollha nilagħbu fit-triq għax karozzi ma kinux jgħaddu. Jekk erba' bidem toqgħod ċikka u kienet marida, kulħadd imur jarak m'għandix bżonn xi ħaġa. Jgħinha, jieħdu l-ħsieb it-tfal. Joħdhom l-iskola. Jiġifieri kien hemm sens ta' komunità li din tilfet illum. Għalfejn taħseb li tilfet? Llum il-pajjiż żviluppa, midja soċjali kulħadd jaħdem, ħadd għaddej gas down, ħadd ma jagħti każ minn hemm ħdejh u minn hemm warajh u minn hemm fuqu. Kulħadd m'għaddes fuq it-tablet u fuq il-mobile u tlifna dissa ġifieri naf min jgħidli li laqqas biss jaf min joqgħod fil-blokka li joqgħod, ġifieri, ma dix teżisti dil ħaġa, hemmhekk sibta. Hemmhekk erġajt sibta. Erġajt sibt l-imħabba tan-nies iħobbu l-xulxin, jieħdu ħsieb xulxin, jekk xi ħadd marid jaraw kif jagħmel biex jgħinuh. Kienet esperjenza, il-Malawi kelli ħafna momenti partikolari. Esperjenza oħra fil-Malawi kienet ridu joħduna f'post. Jgħidu għana nsejħulu Mission Station. Il-Mission Station huwa post fejn inti nibnu ħafna minnhom. Sejħulu Mission Station għaw minn sejħlu kappella u minn sejħulu ħafna forum. Ma jena nħobb nsejħlu Mission Station għal xiex Mission Station. Għal dan huwa iċ-ċentru. Li daw il-postijiet remoti f'ħafna postijiet imbeda li darba forsi jkunu laki fix-xahar ħajmur qassis hemmhekk biex jagħmel quddiesa. Allura kollha minn daw il-postijiet jitilqu fl-4 ta' filgħodu, 5 ta' filgħodu jimxu, jmorru hemmhekk min jieħu l-ikel, min jieħu naġa, min jieħu biex jaqsam l-affarijiet, eċetera. Imorru hemmhekk bit-tfal, ġifieri jagħmlu xi satejt li sigħat jimxu, jistennew il-qassis ġej, jkollhom il-quddiesa, it-tfal jilagħbu, it-tfal jaqsmu l-affarijiet ma' xulxin, u mbagħad xi nies il-ħin jerġgħu jibdew mixin u jmorru lura. Ġifieri hija esperjenza fl-Afrika, esperjenza jta' ħafna di, ġifieri kull post li mort. Però f'dal post partikolari li joħduna kien il-ħadd għallunna mela morru nisimgħu l-quddiesa f'dal biex preparaw biex lilna ituna quddiesa stil tagħhom. U aħna għamilna għalidnu kemm hawn bogħod, għadnilu kemm hawn bogħod, għalidna għandna xi satej bil-karozza u aħna tlajna u bdejna għaddej bil-karozza. Għaddew satej u bdejna ngergru, vera bdejna ngergru, ġifieri għandhom naslu inna satej bil-qiegħda u irmazzati fil-karozza, bumpy road, eċetera. U wara xi naħseb ħadna 3 sigħat u nofs biex wasalna. Għalfejn domtu iktar minn satej? Għaxu l-Afrika ma jeżistix il-ħin. Di tal-Afrika tajmu. Ġifieri jgħidulek nofsija u tkun sija u nofsa, ġifieri titallima, jien drajta issa, ġifieri hija partikolari. Ħadna xi 3 sigħat u nofs biex wasalna u gergirna. U kif wasalna nsibu dan nies kollek qudiemna, iqumu, iċabċbu, ikantaw, it-tfal jaqbżu bil-ferħ, isomraw ir-rew ir-reġina ħerġin ġifieri, aħna konna 6 Maltin jew 5.
poġġ, dak il-ħin, speċi l-qassis għalli daw ilhom mit-8 ta' filgħodu jistennew komaw bil-qiegħda. U għana wasanna fis-sija ta' l-ofsinhar. Ħut minnhom telqu fl-4 ta' filgħodu biex jaslu hemm. U dak il-ħin hekk ma duffi santa ma għal xiex il-ħin kollu rridu ngergru fuq kull ħaġa aħna. Għana ħadna 3 sigħat bil-qiegħda ġo karozza. X'ikkonkludejt? Ikkonkludejt li jiena m'għandix għalfejn gerger. Issa jiġri, ħajkolli disfatti fil-ħajja, ħajkolli affarijiet fil-ħajja, imma daw edin hemm imxew 3 sigħat, għamlu 4 sigħat jistennewna. Kif wasalna ħna, ma qalux jgħidu igergru, jgħidulna kemm domtu jew x'għamiltu jew x'għamiltu għamu jkantaw, għamu jisfnu. Kienet ċelebrazzjoni għalina għal 4 Maltin li gergirna l 3 sigħat u nofs ġo karozza. Fis-sens, huma affarijiet li laqqas biss timmaġinhom, imma meta tesperjenzhom. Taf x'qed nasb xi naħdimt ħafna ma' Afrikani. U ħdimt ħafna ma' Afrikani fl-Ewropa però. Meta mbagħad ikollhom l-esperjenza Ewropea jibdew jiġu ħafna iktar bħalna. Jien ma kellix. Naħseb li l-kumdità tfuttik. Naħseb il-progress. U l-kumdità u l-affarijiet l-oħra kollha. X'bagħad tidrab ċertu comforts. U kif daqqa waħda pereżempju jien naf niftakar darba kont noqgħod ma' grupp mis-Somalja, Ingilterra. U darba ma rridx jaħdem l-Sky. Għanna kien sejju liħ il-television. Isma' jkun hemm ukoll ta' momenti diffiċli ta' mhux kollox wara. Ma x'inti jekk tidraw, inti tidra. Afas il-buttuna ġi l-Sky. Fas il-buttuna ma ġiex l-Sky. Il-buttuna ma ġiex l-Sky, xi ma ġiex l-Sky. Sewa mbagħad ħossok entitled. Jiena ħallas għalih l-Sky. Xi ġifieri ma jtinix l-Sky da. Mbagħad naqbdu nċemplu, speċa mbagħad probabbli jiena qiegħed ħdejh u qed ngħidu l-istess ħaġa. Kif ma tagħniex l-Sky? Isna ħammur nagħtu ma tal-Sky. Naħseb li comfort iġeluk tħossok entitled. La darba mbagħad ikollok ċertu. Però kif qed għalfejn kienu daqshekk keen li jaraw lilkom. Għax huma jafu li, ovvjament huma jafu li ħanet nissapportjaw l-inizjattivi ta' dik id-dioċesi kollha. Alla volja dioċesi enormi kienet. Secondly, il-merħba dejjem itwielek, tmur fejn tmur l-Afrika, ġifieri jiena mort Zambja, Etjopja, Zambja, Malawi, Tanzania u Uganda. L-Afrika. Koll għandhom xi ħaġa partikolari kif ituk il-welcome u koll għandhom xi ħaġa wkoll li jekk speċi jifirħu biha. Mod speċjali t-tfal. It-tfal hija xi ħaġa li affaxxinanti, ġifieri t-tfal kif iduru miegħek. U jgħidulek u janquk u jippruvaw. Skużani. Insomma, hija xi ħaġa u la tinsemmi l-Malawi u l-esperjenzi, waħda mill-iktar esperjenzi wkoll li missitni kienet ħanerġa' mmur issa għall-isfineġġ. Kenna dal-vjaġġ u morna fejn rajna dil-borħu u bdew ġejjin lejna daw it-tfal u l-adulti u jiena dort fuq in-nies li kellim jaqgħu il-grupp li konna. Kien hemm Angelaus miegħi u tim u 3 minn nies oħra. Fettilhom isma' aħna ħammorru l-lejla u żgur ħansibu xi ħaġa x'nieklu. Għax jieħdu ħsiebna. Tilhom għax ma qbdux daw l-isfineġġ, għaw ħafna, irridu naqsmuhom tal-inqas f'4 jew iktar. Qedtilhom intuhom biċċa kull wieħed il-tfal, qedtilhom għax daw wis probabbli jew mhux se jsibu x'jieklu, jew m'għandhom x'jieklu, eċetera. U għamilna hekk u iktar ma bdejn iktar kif rawna naqsmuhom bdew ġejjin minn kull imkien, it-tfal laqas tibda tarhom taf minn fejn ġejjin. Kienu hemm ta' ma bdew ġejjin. U bdejna naqsmuhom u qassamna kollox. U jien awtomatikament qabatt il-kontenitur tal-plastik li kelli. U dawwartu rasu l-isfel biex infarfru mill-frak. U l-istampa rajt dak il-ħin qudiemi għada sal-ġurnata tal-lum, dan it-tfal niżlu jfittxu l-frak minn ġol qalb il-ħaxix fejn waqa' biex jikluh. U jien qed wow. Dak kienet xi ħaġa li missitni ħafna, hemmhekk tara verament is-support li għandhom bżonn dan nies minn xi jgħaddu biex tara kemm kienu vera bil-ġuħ biex anke l-frak li għalina ma jfisser xejn nagħmlu ħafna frak mill-ħobża ta' Malta tal-Malti jaqa' ħafna frak u nagħmluh laqqas biss nagħtu kasu. Però da għalihom kien ifisser xi ħaġa. U dik kienet xi ħaġa li nsemmiha wkoll nsemmiha ħafna drabi għax
waħda mill-iktar affarijiet li missitni, ġifieri hemm affarijiet oħra, imma di partikolari. Waqt li tajdhom bat ovvjament qed nerġa' niftakar fit-tfal tiegħi sa nħobbhom daqs dawn l-għajnejja. Ma t-tfal tiegħek jagħmlulek pa għandi l-ġuħ. Art, ħana millek sandwich bil-perżuttu ġobwan. Le, mux dak għandi aptit, mem xaġu, mem xej, u ma nistawx isma għanti għandek il-ġuħ, ju għandek aptit, għanna burger. U il-ġuħ veru, ma nafux eżatt aħna xinu il-ġuħ veru, għax il-fat li inti kollok lazla li titfa kalorija ġoħalqek, u ħad gerger għax mux eżatt il-kalorija li għanda toma li inti vera tixtieq, dak mux ġuħ. Ekku. Dali għadek kif id-deskrivejt inti u għal-ġuħ. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Hemm ħafna affarijiet ta' ġifieri f'postijiet differenti. Sissa semmejna l-element ta' ikel. U beħed mill-proġetti wkoll li missju għamlet li ninvestu ħafna hija f'bini ta' farms. Da kont sajnek fil-fatt issemmi cool ħafna dak il-proġett. Barra li huwa cool ukoll għandu element partikolari li anke biex jifmu ftit minn qed jismana li aħna nagħmlu proġetti fil-missjoni u ngħinuhom in-nies biex iqumu fuq saqajhom biex ikollhom l-ikel. Ma jfissirx li aħna ma nagħtux ikel. Kien hemm perjodi partikolari nafiż minn il-COVID konna nqasmu l-ikel għax n-nies ma setgħux joħorġu mid-dar, allura konna nibagħtu l-flus biex jinxtraw il-pakketti tal-ikel u jieħduhomlhom. Però aħna il-maġġor parti jew il-proġetti kollha nagħmlu huma proġetti li biex nagħtu l-qasba mhux il-ħuta biex niftehmu. U proġetti għal-qalbna ħafna mal-farms, holistic, aħna nirblhom holistic, għax huma fihom iktar minn farm wieħed magħmul minn ħafna components. It-Tanzanija wkoll kien hemm id-dioċesi kellha art u l-isqof iddeċida li hemm bżonn jibbena orfanotrofju għax kien hemm ħafna tfal jew il-ġenituri tagħhom mejtin it-tnej u wkoll HIV positive, jew inkella m'għandhomx min jieħu ħsiebhom, etc. U qalu għandna l-art ejja nibnu orfanotrofju. Niftakar l-istorja niftakarha ġifieri l-lum il-ġurnata huma ħbib tiegħi ta' ġifieri għadni kif ġejt minn magħhom għax mort anke bil-familja u grupp ta' 22 morna naraw dal-farm. Persuna il-mara jisimha Caritas u r-raġel jismu Alex, l-isqoħ viċinhom u engineer u vet u midwife. Għallhom isma' għallhom titilqu kollox u tmorru tieħdu ħsieb hemm 60 illum qegħdin 69 dak iż-żmien kienu 60 tifel u tifla f'dan l-orfanotrofju. U da ovvjament wara d-discerniment wara li ħasbuha iddeċidew li iva telqu kollox u marru bil-familja b'4 tfal jgħixu f'dan l-orfanotrofju. Il-12 sena ilu dakin. Xi 4 snin ilu fl-istess perjodu ta' meta ġiet il-proposta tal-iskola biex niftehmu ta' seminarju, ġiet proposta oħra mill-istess dioċesi, infatti daw żewġ proġetti l-iktar li għamilna. Fejn biex ħasbu biex Caritas u Alex qalu isma' biex l-orfanotrofju jiena għada pitada aħna mhux se nkunu għaw. Daw kulħadd għandu terminu f'din id-dinja. Għadna mhux se nkunu għaw. X'se nagħmlu biex l-orfanotrofju jiġi sostenibbli u bagħtu proposal biex jagħmlu farm maqsum f'5 components u maqsum fi 3 fażijiet. Il-components huma li jkollhom il-baqar biex ikunu jistgħu jieħdu l-ħalib, etc. Għandhom l-area fejn ikun hemm il-ħanżir biex ikunu jistgħu ovvjament il-qudiem ġole joqtluh u jieħdu l-laħam minnu. Area fejn għamilna pond kbir biex jisir il-fish farming, da f'Muntanja in the middle of nowhere ġifieri. It-Tanzanija fejn sar? It-Tanzanija Arusha imma ftit il-barra minn Arusha, ġifieri għamisu 3/4 siegħa in-naħa ta' Mount Meru. Mhux Kilimanjaro ma' Mount Meru hija second highest mountain f'dik l-area.
f'ximkien fil-viċinanzi tem. Fish farming, xiktar. U greenhouses biex ikollhom il-crops u l-affarijiet kollha. Sissa saru żewġ fażijiet, il-baqar, ġifieri hemm il-sheds fejn jgħodu l-baqar u qed isir l-affarijiet kollha li għandu x'qasam mal-baħar, tal-pigs, tal-ħnieżer, hemm ħnieżer, il-vet qed juża wkoll il-kreatività tiegħu u bħala engineer, eċċetera. Ġifieri dawn ma qagħdux jgħidu aħna għandna bżonn dal-flus, ibatuhomna. Nagħmlu l-farm u nifqu hemm. Le, daw aħna bagħatna l-flus vera għall-ewwel żewġ fażijiet. Però daw komplew magħhom billi raw li jisma' il-IZS nistgħu nagħmlu. Mela l-IZS nistgħu għada pjetada ikonna biċċerija żgħira, noqtluhom, ikonna l-friża, nifriżaw, nippakkjaw, inqasmu fl-industrija bil-limitazzjonijiet kollha mhux biċċerija kbira. Imbijaw minnu, naqalaw il-flus biex l-orfonotrofju ukoll, ġifieri barra l-ħalib li qed jużaw l-orfonotrofju, eċetera. Imbijaw biex l-orfonotrofju il-qudiem jiġi self-sufficient u milli jibqa' ngħinu il-foqra fil-periferija, il-familji li ma jistgħux ngħinuhom ukoll. Il-ħaxix l-istess u imma bħala Alex qabad għal jiena bil-edukazzjoni li għandi u bin-nies li nista' navviċina hawnhekk lokal. X'nistgħu nagħmlu? Pereżempju waħda mill-affarijiet inizjattivi li ma kienx fil-proposta oriġinali kienet li mill-ħmieġ tal-baqar kreaw spira u sespit, jitfgħu il-ħmieġ kollu hemm u huma għamlu sistema li llum qed jieħdu l-gass kollu biex il-kċina jużaw il-gass fi kċina. U żejjed għalissa għadna bil-bużżieq għandhom bużżieqa kbira jsejħula fiha daqsaw ġew fejn iż-żejjed il-gaż imorru ġo fiha biex meta mbagħad jkollhom inqas gass ma jintilifx biex jużaw lilu. Il-qudiem irridu naraw li jkollna compressed għax s'issa mhux compressed ġifieri dik il-bużżieqa kbira ftit isservi għax jibqa' mhux compressed, mhux bħaċ-ċilindru, ċilindru tagħna huwa compressed gas, sejta eżatt xejdu, ma ġifieri mixjina. Ġifieri dik hija waħda mis-sistemi li jagħmlu. Sistema oħra, xi ħaġa oħra li ġiethom f'moħħhom u qed jagħmluha u aħna konna involuti għax morna grupp ta' 22 konna involuti fiha, kienet għamlu sudiċ mħaffer kbir biex il-werqa u l-żbula tal-korn meta taqtaħħa tibqalek it-sokk, jibqalek il-weraq, eċċetera, jixredjawh, jitfgħuh f'dan il-pitt u hemm ċertu bex li tittamillu layers u jattuh, eċċetera, mbagħad issamlu wkoll minn fejn jissaffa l-ilma biex jekk tinżel ix-xita ma jintinx għax l-ewwel esperiment nitinlhom u jiena aħna morna hemm biex ngħinuhom ineħħu. Tista' timmaġina fejn konna qed naħdmu, imma kienet esperjenza partikolari biex 6 xhur oħra ġifieri batul ir-ritratti xi ġimgħa ilu li mlewhom iż-żewġ ġifieri kbar, nagħtilek pits kbar ħafna. Imlewhom lesti mottija biex 6 xhur oħra issa ikollhom minnu ikollhom biżżejjed ikel għal sena u nofs għal baqar u l-ħnieżel u l-annimali kollha li għandhom fil-farm. Ġifieri daw issa anke l-ikel ħajġi self-sufficient għall-annimali. Aħna issa il-next phase huwa li natrezzaw il-biċċerija, il-kamra li għandhom biex ikunu jistgħu jagħmlu l-proċess tal-majjal u ħanamlu riservwar kbir tal-ilma in-naħa ta' fejn għamilna il-fish farming fejn biex isir il-fish farming ħalli jkun hemmhekk. Sissa għadu ma bedix il-fish farming imma eventually nit-target huwa end of this year, beginning of next year ikunu jistgħu wkoll jibdew il-fish farming. So dik hija l-idea li għada pitada. Diġà villaġġ żgħir bażikament. Infatti huma qed jaħsbu għall-futur. Illum il-ġurnata diġà bdew jagħtu handover lil matul dawn l-aħħar 3 snin waħda mill-ikbar concerns ta' Missio u tagħna kienet li jisma' jekk tiġu neqsin intom. Ħajibqa' għaddej kollox u għalunna ħajibda l-proċess biex insibu min ħajħu over once li aħna nifqu. Allura matul dawn l-aħħar 3 snin minn l-ewwel darba li mort għal din id-darba tawni sorpriża għax sibt diġà 3 sorijiet żgħar, ma waħda hija vet, waħda hija accountant u waħda hija nsejt professjoni għandha li wara li ntaqgħu u ddiskutew kollox diġà qegħdin jgħixu hemm
U diġa bdew jieħdu handover minant Alex u Caritas biex issa huma jkunu. Xi wassal għandis biex jieħdu da tip ta' commitment bħajjithom? Jiena nemmen li Alex għandu storja partikolari ġifiri u ħass is-sejħa minant Alla ġifiri, fis-sens ħass li huwa din hija opportunità li ġejja ma jistax jitlifa għax il-mulet isejjaħlu biex jagħmel xi ħaġa. U jien nemmen ħafna fiha din il-ħaġa, ġifieri kemm il-mara. Ovvjament ma kienx deċiżjoni li ħadu hekk minn issa għalilhom l-isqof qalu lu ta' ġejjin u nġram ikun hemm fażi fejn inti tara, tevalwa, però inti deep down tħoss jekk hijiex deċiżjoni li għandek tagħmilha iva jew le. Ġifieri daw ħassew l-esperjenza tagħhom ħassew li aħna ħanitilqu kollox u ħanagħmlu għadha l-ħaġa. U ma kinux jafu li 12 sena wara ħajatu handover minn għalihom ħajbqgħu hemm. Però 3 snin ilu mhux għax għedtilhom jien għax kienu diġà jaħsbuha, imma jien kienet concern għall-missjo li jisma' x'se jiġri. Għallu le diġà qed naħsbu għax aħna hawnhekk inna 12 sena, kienu 10 snin, inna 12 sena, 10 snin, u mhux għal dejjem u rridu nserħu moħħna li l-proġett u l-istitut jibqa' għaddej. U dak iwassab jieħu tal-proġetti li nagħmlu li ma nagħmluhomx biss bil-benefatturi Malti, ġifieri mhux waħedna qed nagħmluhom f'partners magħhom. Ġifieri huma l-kontribut qed ituh issa jekk ħaġġux finanzi. Jiena nħobb ngħid li missju ħafna drabi il-proġett ma niffinanzjawhx kollu. Dejjem inħallu 5 to 10% jekk jista' jkun li jagħtu huma. Għaliex? Biex ikollhom ownership. Issa jekk naraw li jistgħu jtuħ flavor cost, pereżempju ġieli fit-Tanzanija stess imma ftit iktar il-bot 4 sigħat il-bot minn farm ieħor l-ammont li ħarġu il-komunità kienet labor cost għax kien hemm ħafna workers li setgħu jaħdmu x-xogħol huma. So it's good. L-aqwa li qed toħroġ xi ħaġa. U s-sostenibilità, jiena meta deskrivejtu cool dan il-proġett, l-iktar ħaġa li laqtitni ta' kemm hu sostenibbli u anke kemm hu enterprising. Jiġifieri inti qed tħaddem ekosistema imprenditorjali l-aħħar mill-aħħar. Qed taħdmu n-nies magħhom. Qed taħdmu n-nies magħhom. Good practice, jiġifieri inti għandek ħafna żgħażagħ u tfal illi qed jaraw x'qed iseħħ madwarhom, ara x'esperjenza tittihom, ara x-role modeling qed ittihom. Daw qed jifhmu illi isma' jiena ħajti nista' nbiddilha, jiena nista' nħu rriedni f'idejja, naqbad naħdem, nimmaġina l-affarijiet, nimxi li kemm storja vera incredibilment fairy tale kważi. Jiena dawn il-proġetti li missju tuħu pjaċir tagħmel u dawn il-proġetti li l-benefatturi tagħna bis-saħħa tagħhom meta nwettqu. Aħna facilitators aħna għax għandek il-benefatturi qed jagħti l-flus. U aħna tinsibu l-proġett u qed niffaċilitaw il-biċċa tax-xogħol, ġifieri missjom mhijiex ġast jien, Father Victor, jew l-impjegati, insellmilhom kollha minn hemm l-volontier, imma missja hija aħna fil-slogan tagħna missja jien, int, aħna fl-imkien. Għax dik hija l-missjoni. Il-missjoni qed nagħmluha fl-imkien mhux qed nagħmilha jien jew tagħmilha. Isma' qegħdin fuq dan il-punt. Perswas li ħafna nies li qed jismawna, li qed jieħdu gost ħafna jismaw dawn l-ister, li qed ikunu wkoll qed nintroduċuhom għal-dinja l-forsi ma jafux daqshekk dwarha u qed jgħidu stra kif nista' nkun parteċipi fiha din id-dinja, kif nista' nikkontribwixxi, kif nista' niżgura biex dawn l-affarijiet li qed iseħħu fih dan il-missju jkomplu iseħħu forsi jikbru ftit. Jekk ikollok tagħti istruzzjoni waħda il-min qed jismana bħalissa xi tkun? Segwina. Jiddemmen ħafna fil-komunikazzjoni, qed noħorġu ħafna informazzjoni hemm barra, kemm fuq il-mezzi tax-xandir, kemm fuq ir-radio, kemm komunikat printed, kemm komunikat f'kull forma ta' komunità, fuq il-website, fuq social media, segwuna, araw bajnejkom x'aħna nagħmlu, iġġudikaw intom u m'għandix dubju bħal dejjem. Kull meta nagħmlu l-appell aħna nsibukom warajna, ġifieri dik hija il-messaġġ tiegħi. Aħna nemmnu ħafna kif qedlek nemmnu ħafna fil-komunikazzjoni. Mela meta tajt seguna probabbli isma' ħafna minn nies li qegħdin bħalissa jisimgħu huma pjuttost orjentati lejn l-internet. Għal daqstant. Komplu simgħu dal-podcast imma fl-istess ħin aħna nitfgħu xi links
illi ħatuna intom. U daw il-links ħajwaslhom nimmaġna l-paġna tal-Facebook. Għandna l-Facebook, għandna l-YouTube channel bil-programmi kollha tat-television li aħna nagħmlu, għandna l-website fejn hemm ħafna proġetti li ħana nkunu għedin naħdmu fuqhom u kif tista' tgħin, ġifieri hemm ħafna modi kif tista' tgħin. Jiena nħobb insommi tliet modi differenti. Għandek il-mod tal-persuna anzjana jew persuna li ma tistax toħroġ mid-dar u ma tistax tgħin imma bit-talb tagħha qed issostni il-missjonarju qed issostni anke lilna. Għandek in-nies li jaffordjaw ammont ta' ħin biex jagħmlu l-volontarjat kemm hawn Malta jew inkella jmorru missjon matul is-sena, ċoja fis-sajf, dis-sena nkunu bagħtna l fuq minn 45 persuna, grupp li kont miegħu jien 22 u kien hemm grupp universitarji ta' 12 telaw iż-Żambja, bħalissa hemm grupp iż-Żambja ieħor u tela grupp il-Kenja. Ġifieri dawn huma kollha esperjenzi nies li marru jagħmlu l-volontarjat u qed jgħinu taw mill-ħin tagħhom. Jew inkella Malta, l-uffiċċju tagħna. Jew inkella sosten finanzjarju. Ġifieri issa kif qedlek, segwuna u segwuna. Ħanatu ħafna links, natu ħafna fejs taw segwuna u availability aħna il-telefon huwa available, ġifieri aħna il-telefon ma jaqtax għall-informazzjoni, ġifieri kif noħorġu xi ħaġa, kif noħorġu esperjenza, kif noħorġu komunikat, il-telefon m'għandniex problema, ġifieri. Tella waħda l-YouTube ħana. Isma, żewġ YouTube channels għandna YouTube Missio Malta u Missio Malta TV. TV fejn għandna il-filmati kollha, il-programmi kollha li għamilna fuq it-television u fuq Missio Malta mbagħad għandna mela dak huwa Missio Malta. Dan huwa l-official hemmhekk dak il-ritratt huwa it-tfal kollha tal-orfanotrofju li għadna kif semmejna ta' Tanzania. Fejn dak il-farm u dik l-ekosistema kollha li semmejt. Fejn il-farm. U jekk tinżel ftit l-isfel, dak huma Elix u Caritas li semmejt li qegħdin hemmhekk. Dik il-kopja. Dik il-kopja, ma dan huwa mhux fuqhom, dan huwa la semmej la qed naraw dal-filmat, kif qed aħna uffiċċju internazzjonali. Sewa. U kull sena f'Ottubru hija l-ġurnata missjonarja, x-xahar missjonarju għal l-aħħar mit-sena ġejja miċċelebrata l-ġurnata missjonarja fit-tielet ħadd ta' Ottubru fejn il-Knisja Kattolika kollha fil-quddies jinġabru flus li jiġu għand il-missju biex inkunu nistgħu nkomplu nagħmlu proġetti li fil-missjoni skont id-direzzjoni u li jtina l-Papa. U noħorġu wkoll filmat wieħed li jintuża mill-pajjiżi kollha u dis-sena l-ewwel darba ħajkun filmat li huwa bl-Ingliż, però il-persuni li jidhru fih jitkellmu bil-lingwa tagħhom imma jkun hemm jew caption bl-Ingliż jew inkella caption bil-lingwa tal-pajjiż. Ġifieri b'kollox għamilna 51 video differenti, l-istess video imma 51 lingwa differenti biex nuru li għana global organization. Global family kien hemm miktub. Dak huwa tas-sena l-oħra, huwa tal-video tas-sena l-oħra ta' din is-sena ġie launch dil-bieraħ. Però intom tagħmlu wkoll programmi tat-television pjuttost avventurużi. X'kismu dak tal-mutur hawn? Dinja Mutur. Dinja Mutur. Fittxu waħda ħna naraw klip. Ta' season 1 din. Isma, saga missi fil-klip, tista' tgħidli waħda. Basically, kifet li għandna nimnu ħafna fil-komunikat. Xtaqt għalek kelli mistoqsija dwar dawn in-nies li immorru jagħmlu l-volontarjat. Meta jiġu lura xejdulkom? Ħafna minnhom jgħidu li kienet esperjenza life changing, ġifieri ibidlu. Kifet lek, kulħadd għandu esperjenza partikolari, ħadd ma mhix l-esperjenza ta' kulħadd l-istess. Għaw min l-esperienza it-tini darba ħassu vera emozjonat jew kommos. Imma tbiddillek ftit il-perspettiva, jiena kien nħobbni, ġifieri ħadd mor hemmhekk. Aħna nippreparawhom in-nies, ġifieri jiena meta mort ma konx preparat, but mort so kien hemm culture shock, kien hemm ħafna affarijiet emotions għaddejjin. Aħna llum il-ġurnata għandna dipartiment għandna persuna li tħossib daw tiffaċilita biex aħna nibatu l-volontiera barra minn Malta, għandna 5 laqat
fejn nittakiljaw ma' psikologu, nittakiljaw l-aspett psikoloġiku, nittakiljaw x'tista' tagħmel, nittakiljaw il-kultura li inti naf jekk ħatmur l-Indja u ħatara l-kulħadd sejjerek. Taf li dak qed jaqblu miegħek. Ġifieri nippruvaw ngħidu ntuhom ftit informazzjoni biex dak li jkun ma jmurx hemmhekk u jħossu ħuta barra mill-ilma ma mal-ewwel ikun għax inti għandek isu l-ewwel jumej sakemm tillendja fil-post. U tibda l-esperjenza, ġifieri l-esperjenza ma tibdix mal-ewwel, għaw minn lejl aħħar jiskopri l-esperjenza ma' tfal jew l-esperjenza propja. Ġifieri mhux kulħadd l-istess, imma aħna qed nippruvaw niffaċilitawha dik il-ħaġa. Nagħmlu dat tip ta' training jibda minn Jannar u Isma', kull kollok tgħidilna l-imklip naraw? Biex naraw biċċajja. Naraw minuta ta' dinja mutur. Iktar forsi number 7, ta' iktar l-isfel. Da? Ma nafx fejn wasal, ma dak kien il-mela. Dinja mutur huwa programm avventurus, mittida fuq il- Mela, gruppetta la qiegħed hawn dak l-editor ukoll. Gruppetta tismani? Mela, issa meta tkun qed tagħmel l-edit, aqta l-minuta minnu, issa mbagħad jgħidilna l-minuta hi. Dan huwa programm Stephen għawek l-Afrika. L-idea ġiet minn Stephen, ma konċ nafu jiena, kuntatti għani għal-isma għalli jintum għandek il-kuntatti l-Afrika. Għalli nishtiq nagħmel esperienza zaħira biex imur bil-motur, biex tejni għalli nsib ftit kuntatti, ecc. Malti da? Malti. Edha għed? Ej. Kemm hu faqa. Mela. Season 2 ħareġ aħjar għax ovvjament tallimna, għamilna ġifieri, ecc. Issa bħalissa Stephen jgħid South America, Season 3. Allora l-rwol tiegħek fiha inti narrator? Ġien just nidħol f'xi 3 punti biss, just islu biex insegwi ftit x'inhu jiġri. Biex taqqat l-istorja. U l-script writing tagħmlu inti jew? No, mhux jien. Kellna tim ta' volontiera jaħdmu fuq. Hawnhekk wasal. Nipprova nara fejn naħseb il-Malawi hawnhekk. Fil-chicken fire, naħseb il-Malawi. L-idea tal-programm. Da approach jak. Approach għana għal-nis għajnuni ftidu jena għatlu tini ċans għanaħseb ġimma. Għatlu ġimma dila nerġu nitaqaw u nitkelmu. Ġil ġimma ta' wara, xsebt titfuqa. Għatlu isma għatlu għandi dil-ideja. Għatlu xtaħseb. Għatlu inti għatli li ħatmuru ħatamel xi sena. Kalkula. Għatlu jekk ikonna nittrainjaw biex inti tiffilmja. U jekk ikonna nejnuk mhux biss bil-kuntatti, imma nieħdu ħsieb il-loġistika, nejnuk għal-visas u għall-affarijiet, inkunu aħna l-production team tieħha. Lest li nagħmlu television program u da kif qedlu hekk. No, speċi tini ċans għax insomma ma kienx dak l-ewwel meeting ma kienx daqshekk pożittiv. Però mbagħad irġajna ntqajna u għetlu x'kien il-kunċett, għetlu għara. Għetlu għana nixtieq u nagħmlu programm ta' avventura fejn mhux bħassoltu magazine style program biex għodu nitkellmu ma' missjonarju hekk, imma inti bħala persuna lajka li ħatmur visiting hemmhekk tagħmel l-avventura bil-problemi kollha li ħajjanqalawlek, però l-idea hija li tgħaddi minn fejn għamilna l-proġetti aħna. Jiġifieri jekk ħatmur l-Etjopja nippruvaw insibu rotta li inti ħatgħaddi ma fejn għamilna l-proġetti mbagħad il-Malawi u nibqgħu niżlin u b'kollox Stephen dar aċċetta. Mbagħad ġiet COVID, allura kellna ċans sena nitrejnjaw, sena u nofs nitrejnjaw, kamera, ħadd training fuq il-kamera, radna naraw x'equipment ħajtella miegħu, logistics, għax hija nightmare, ġifieri wara li dħalt għalija ċam il-bidejja ġifieri, ma kienx faċli. L-ar Lasja ġifieri kienet meta mar Lasja. X'inhi d-diffikultà? Id-diffikultà hija l-visas, il-lingwa, l-Afrika b'xi mod ieħor ġaħġaħa. Hemm ċertu pajjiżi m'għandek bżonn visas, pereżempju bħalissa South America hija l-ideali, m'għandek bżonn l-ebda viża ħlief jekk min issejjer żball Kuba. U l-Messiku minn għalija. Hija sissa li ilu diġà 8 xhur għax issa wasalna. Għadu għaddejt fiha. Dat tliet season, l-aħħar season li ħanamlu. Ġifier l-ewwel saret l-Afrika, dorna 13 pajjiż u dorna 33 proġett li għamlet missjon. Allura nies qed jaraw. Da fejn xandar? Fuq U xandar fuq il-YouTube. U YouTube, imma bħalissa għandna season 1, issa għadu kif spiċċa season 2 ir-repeat fis-sajf u ħaj nipplowdjawh kollu fuq il-YouTube. Season 2. Għaddini għal-website? Da tajb nġibuħa u lajlesti. Mela.
U persona interessanti ħafna. Tonnu wiċċu nafu ximkien. Niklaxjaw ħafna jinawu. Fuq xiex, fuq kollox, mux ma naqblux, fuq kollox ovvjament. Illum il-ġurnata nifmu ħafna ġurġin u jgħat wahdu, immaġina wahdu, għet jagħmel dan it-trip bil-mental problems kollha, bil-visas kollha, bil-mart kollu jiġi għax kollox esperjenza jiena f'żloga. Żgur nafu x'imkien dabdi, ma ta' mhux qiegħed Malta bħalissa. Bħalissa le. Stephen bħalissa qiegħed South America għadu kif daħal il-biraħ tlula l-Ekwador mill-Peru. It-target huwa li jiġi lura Malta issa lejn l-aħħar tas-sena. Ikun wasal Kuba suppost l-aħħar post li ħajjiqaf. Unkunu ukoll dorna daw il-pajjiżi u rġejna rajna proġett li għamlet Missiex. L-idea kienet in-nies ridu avventura, tajnihom avventura, ħadu pjaċir, tindunax iwaqfuna ħafna, ċemplu ħafna, jisaqsu ħafna. L-udjenza ukoll meta l-avolja ila ma toħroġ issa l-istatistika, meta kienet ħarġet l-istatistika tal-ewwel season kien tajjeb bħala udjenza kienu qed jiffollowjawna. Eccetera. U n-nies meta mbagħad noħorġu l-appelli jafu li aħna minna daw il-proġetti. L-idea mhux li niġbru, l-idea li ninformaw. Imma ninformaw b'mod differenti. Flok għamilna reklam, xtrajn ħal-airtime u għamilna program televiżiv. Ġejdu tiġbru wkoll. Ovvjament. Meta jmiss li ħad tiġbru flus? Għana f'Marzu. Mela, niġbru flus is-sena kollha. Imma l-iktar żewġ events kbar li nagħmlu hija f'Ottubru, il-ġurnata missjonarja, fejn matul ix-xahar ta' Ottubru niġbru ammont ta' flus kemm il-Knejjes u kemm minn Malta ġifieri. Fl-imġurnata. Jew xar kollu, però mbagħad il-climax jew nsejħulu hekk il-ġurnata propja hija 19 Ottubru huwa it-tielet ħadd ta' Ottubru fejn il-Knisja kollha madwar id-dinja Kattolika il-flus kollu li jinġabru dik il-ġurnata jgħaddu lill-uffiċċji tagħna fid-dinja kollha biex isiru dal-proġetti. Mawra Salħanu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, ovvjament aħna minnaħa tagħna nħeġġu li dakinhar isegwukom, isegwu x-xandira u kif ukoll min jista' jkun ġenerus. Ottubru ma tkun xandira, tkun iktar informattiva għax fil-quddies, eċċetera. Però mbagħad aħna nagħmlu maratona f'Marzu, l-unika maratona, imma nagħmlu maratona waħda f'Marzu u hemmhekk apparti li tajjeb ngħidu li l-maratona mhijiex biss aħna ma nużawhiex biss biex niġbru flus. Jiġifieri biex ngħidu isma' bżonn isir dal-proġett jew hemm bżonn isir dal-proġett, ma nużawha wkoll bħala pjattaforma biex nuru il-flus li ġbarna fil-maratoni ta' qabel, il-proġetti li qed nagħmlu, li għamilna, li twettaqna. Pereżempju, jekk nista' ngħid proġetti li żgur huma ta' interess anke għal benefatturi għax huma proġetti interessanti ħafna. Huma pereżempju it-tliet skejjel kbar li tul is-snin imbnew il-Pakistan f'art Musulmana ġifieri. Hemmhekk hemm sisters Dominikani Maltin, hemm żewġ sisters intqajt magħhom sena ilu fi frar li għadda, ftit inqas minn sena. Fejn hemm Sister Francis li ilha 30 sena hemm u hemm sister oħra Luċija minn għalija Luċija jisimha. Dejjem nitħawwada. Li di malli ħadet il-voti ta' soru ta' 18 sena marret il-Pakistan u llum għandha 82. Ġifieri di għexet hemm, ħajjitha hemm. Jitgħidli li jiena Pakistana, mhux Maltija. U daw is-sorijiet qed jagħmlu ħafna ġid hemmhekk, qed jagħmlu investew ħafna fl-iskejjel. Illum il-ġurnata għandhom ħafna novizzji, għandhom ħafna sorijiet mill-Pakistan stess, ġifieri. Hemm tliet skejjel partikolari mort narhom it-tlieta li huma fejn f'kull skola hemm 900 persuna tattendi f'kull skola. Fejn però għandhom xi ħaġa partikolari tlieta li huma. Waħda minnhom hija biss għall-bniet u t-tnejn l-oħra huma mixed anke għat-tfal żgħar. Waħda mill-iskejjel li morna naraw apparti li it-tfal qed imorru hemmhekk għall-edukazzjoni, ħafna mit-tfal qed imorru huma fqar il-familja tagħhom u m'għandhomx jieklu. Allura kolazzjoni żgur ma jieħdux. Allura il-waħda mill-affarijiet li jagħmlu kif jaslu t-tfal ituhom kolazzjoni. Ġifieri waħda mill-inizjattivi ta' din l-iskola hija li jagħtu kolazzjoni t-tfal. Dik waħda mill-iskejjel. U din hija skola li intom tiffinanzjaw bħala missjon? Waħda minnhom.
tlieta nbnew kollox mhux biss Missio, imma Missio tikkontribwixxi ħafna. Aħna kontribwejna f'tnejn minnhom. Hija perikoluża għal daw l-istorijiet? Il-fatt li dejjem perikoluża kull fejn tkun, perikoluż m'hemmx fejn tkun Pakistan. Ġifieri forsi jissenqas perikoluża mill-passat, ġifieri imma teddida għall-missjonarju dejjem edem. Ġifieri aħna għandna mbagħad ngħaddihulek għandna ktieb jismu Ġrajiet huma rakkonti mill-missjonarji Maltin minn xi xaddew hemm sparawlu. Ġifieri mela m'hemmx teddid, imma il-positività tagħhom, the positive side tagħhom u l-entużjażmu tagħhom biex jgħinu lil proxmu hija kbira. Allura tissupera il-teddida. Waħda mill-iskejjel pereżempju mbniet fej oriġinalment oriġinaw l-ISIS. Ġifieri tista' iktar teddida minn hekk, ġifieri. Imma nqogħdux nidħlu fuq it-teddid eċetera. Imma ġifieri waħda mill-iskejjel daw jissapportjaw l-tfal kollha biex jieħdu kolazzjon. Ikollhom l-ikel. Skola u ġifieri apparti li hemm uħud mit-tfal iħallsu għax jaffordjaw il-ġenituri tagħhom, hemm ħafna tfal ukoll li ma jaffordjawx, allura jgħinuhom is-sorijiet biex jieħdu l-edukazzjoni. Skola oħra xi sigħa u nofs il-bogħod minnha, jekk mhux iktar. Raw li f'dil area hemm ħafna tfal il-tiema. Allura mal-iskola li by the way hija skola vera mamula mill-Maltin. Meta ngħidlek hekk ġifieri bil-laboratorji, bil-home economics room, ġifieri jidhru li hemm is-sisters Maltin involuti fiha, ġifieri bil-computer labs, ġifieri dak kollha finanzjajnihom aħna. Vera skola ta' vera biex ngħidlek. Li jinħadd pjaċir ngħid din sabiħa. Għandhom orfanotrofju, bnew orfanotrofju magħhom biex hemm 60 minn daw it-tfal li jmorru l-iskola m'għandhomx fejn jmorru, iżommuhom fl-orfanotrofju. Di skola oħra. Ġifieri mhux biss il-missjoni tal-edukazzjoni, qed jippruvaw jaraw it-tfal kif jistgħu jgħinuhom il-komunità holistika kollha ġifieri mhux ġast għatawhom l-edukazzjoni u daqshekk ma jinteressanix iktar. U skola oħra li morna narawhom hemm ħafna tfajliet kienet ta' tfajliet, hemm ħafna tfajliet li jridu jimxu distanzi twal biex imorru l-iskola u nabnew hostel. Żgħir fejn inqas daw isa boarding school u hemm xi 40 li daw it-tfajliet jgħixu hemmhekk u għadha pita ġifieri qed barra li jgħixu hemmhekk ituhom il-ħiliet, ġifieri mhux skola biss imma jgħinu wkoll fl-affarijiet. Daw qed jieħdu ħsiebhom hekk. Il-maġġor parti huma Musulmani, ġifieri f'kull skola forsi hemm bej 30 u 40 kids jew students. U l-popolazzjoni ta' kull skola kemm hi? Hemm 900 children each. U meta saqsejt kull skola. Kull skola. F'daw it-tlieta. U meta saqsejt is-Sister Francis qed tilhem għal xiex jiġu għandkom. Fis-sens il-gvern joffri skola b'xejn. Hemmhekk, fil-Pakistan joffri skola u hemm skejjel oħra. Qalt li anki aħna ġieli saqsejniha dil-mistoqsija u r-raġuni hi li hawnhekk jaraw l-imħabba. Hawnhekk jaraw li mhumiex numru imma kull wieħed ngħidulu bismu. Hawnhekk il-valuri tagħna nsara tħobbna jew tobodna, għandna valuri sura, għandna valuri tajbin, valuri tal-familja, valuri tal-imħabba, valuri ta' ċertu affarijiet. Allura huma jinteressom li t-tfal tagħhom jibgħatuhom f'din l-iskola, issa ħalli jibqgħu ħadnu r-reliġjon tagħhom, imma l-inqas ħadu xi ħaġa pożittiva. Barra minn hekk anki l-edukazzjoni hija kompletament differenti minn tal-gvern. U għandhom a very high success rate ta' studenti li jkomplu l-università. Ġifieri mhuwiex rekwiżit li inti biex tmur ġodda l-iskola mbagħad tikkonverti. Di tal-ikkonverti xi kultant sirt nitħaq biha ġifieri għax xi kultant nassoċjaw il-missjonarju mal-immur hemmhekk biex jikkonverti lin-nies. Il-missjonarju ma jmurx hemm biex jikkonverti lin. Inti min ħajitlaq minn pajjiżu jħalli kollox warajh. Imur f'post in the middle of nowhere b'xej, b'ta' fuq u sendu u jew blaffajt li jkun ħa. Ma jax meta ħerġa jiġi lura biex jikkonverti lin-nies. Ħanejlek il-missjonarju għandu qalbu biex jgħin in-nies. Il-missjonarju u l-persuna mhux bil-forsi tkun assista biex tkun missjonarju, jista' jkun żagħżugħ, jista' jkun tmur tagħmel tliet ġimgħat ċar biex tgħin. Il-missjonarju li tal-lemtiena u li naħseb li hija veritiera, ġifieri hija hekk, hija imur hemmhekk għax iħobb in-nies, iħobb jgħin u altruist u bl-eżempju tiegħu jaraw xi ħaġa differenti. U ħajsaqsu n-nies. Issa kkun bagħad
u ma jiddeċidu li jisma' dan nisrani, telaq kollox, ġijaw, iħobna, qed jittina kollox. U jiddeċidu huma biex ikomplu jesploraw jekk ir-reliġjon tagħhom jew jaqleb ir-reliġjon, it's up to them. Mhux u ħajsfurzhom, imma diki il-missjonarju huwa li bl-eżempju kif jgħid il-Malti, l-eżempju jkaxkar. Bl-eżempju tiegħu u bl-imħabba li tiegħu li qed jagħmel u bis-sakrifiċċji kollha tiegħu, il-daw in-nies qed jaraw xi ħaġa differenti. U biex xi ħadd ikun volontier magħkom li jmur jirrappreżentakom f'dawn il-postijiet, jistgħu jkunu nies li jkunu agnostiċi atei. Kulħadd huwa welcome, mhux kulħadd huwa jista' jkun missjonarju jaqdi funzjoni ta' mħabba, m'għandekx għalfejn tkun aħna fl-uffiċċju tagħna. L-uffiċċju tagħna, l-uffiċċju missjonari għandna tnejn minn nies li huma Ħindi jaħdmu magħna mill-Indja. Imma l-imħabba li nsibu minn għandhom lejna u l-imħabba li qed jirċifu minn għandna huma hija xi ħaġa laqqas nista' niddeskriviha llum il-ġurnata u jsejjaħ li papà jew hija. Ġifieri da huwa kwalifikat accountant. U kien jaħdem hawn Malta ta' xejdulu hawn. Li jaħslu għaw xejdu. Fatiga, fl-isptar. Mela, isma, tkellimna fuq ħafna proġetti li ovvjament huma kommoventi, huma proġetti li ġaluk tikkonsidra speċa what matters in life. Huma proġetti ta' suċċess ħafna minnhom. Kien hemm proġetti li fallew. U mela ma jkunx hemm. U mela, tista' tina. Għandek eżempju wieħed. Eżempju u x'tallimt. U x'tallimna minn dak il-falliment. Ħani li dabħol kull ħaġa inti ikollok ammont żgħir. Aħna nsejħulu calculated risk. Ġifieri da snin ilu kont għadna naqqas jien hemmhekk, ġifieri ħanejdu għax tallimna ħafna minnu anki jien tallimt tal-lavora ma kontx involut direttament fih. Biex tagħmel borehole m'għandek bżonn inġenji, għandek bżonn nitrakk tipo kif isiru l-oil rigs waħlulhom il-pajpijiet u jibqgħu niżlin u ġieli aħna ninżlu sa 100 metru, ġifieri mhux xi ħaġa żgħira, ġifieri jiddependi anke iktar sakemm issib l-ilma l-water table, xkultant nħaffru għal xejn għax ma nsibux ilma laqqas, ġifieri alla folja jkollna nkunu ċerti li hemm mhux jien min jagħmlu l-istudju jkun ċert li ħansibu l-ilma hemm imma ma jsibux. U għedna smatna mela borehole tiswa dvarja bej 1000 jew 10,000 biex nagħmluha. U aħna matul is-senet nagħmlu 20 jew 30. Għaliex ma nixtrux it-trakk aħna li jiswa jenna nagħti figura 200,000. U flok nagħmlu 20 f'sena jew 30 nistgħu nagħmlu 100. Raġuni, kienet raġuni valida u tagħmel sens. U saqsewili ġimgħa ilu l-istess xi ħadd tela miegħi Tanzania għalli jisma' għalli f'moħħi ħlom xi ħaġa u rrid niġi ngħidilek u mort u għalli l-istess ħaġa għalli jisma' għalli intom tagħmlu l-warehouse għalli qed bejwed kemm jisma' ngħinkom biex ninvestu u nixtru u qedlu proprju din l-istorja. U xtrajna da trakk u beda jaħdem u l-ewwel sentej kienu tajbin u minna boreholes. Ġallu sara ma sibniex fejn sewwuh. Parts ma jeżistux u spiċċa da trakk għadu hemm sallu msaddat u fil-post ma nafx sar minnu ġifier ma nafx fejn da trakk. Imma ma baqax intuża. So tajjeb li noħolmu, tajjeb li nippruvaw naraw x'nistgħu nagħmlu aħjar, imma xi kultant ukoll irridu naħsbu x'se jiġri, ġifieri fit-tul. Mhux awwalek qed ninvestu iktar f'proġetti sostenibbli għall-futur. Illum il-ġurnata ħarsu lejn il-proġetti isma' għada pitada dal-proġett ħajjejn, ħajibqa' hemm, issa minn ma nistax ngħid li 100% huma kollha suċċess. Dejjem ikollok persentaġġ żgħir li jfalli proġett, jien naf l-Etjopja wieħed mill-proġetti falla mhux għax rid ifalli għax inbidel il-gvern kien minn ta' post ieħor u fejn aħna bnejna dak il-farm li semmejt millum il-ġurnata hemm għadu l-farm imma mhux qed jaħdmu, mhux qed jiffunzjona għax hemm kien hemm gwerra ċivili u s-sawt ma ġifieri ma jkunux biss għax
kienu proġetti ħżien, imma anke ċirkostanza tal-post. Imma ftit minnhom li fallew il-proġetti. Mela ħabib tiegħi ħandu pawża żgħira, mbagħad la nerġa' niġu lura naħdu tatt silma u forsi bela kafe u whatever. Nixtieq nitkellem naqra fuq is-settur tal-volontarjat in ġenerali. Kif evolva naf li inti darba saqsejt should the president be above the law? U kien mal-faċċata tat-Times. Mela, ħaħallu għombek un bat wara l-break insomma nħallu ktajt il-parti tijak u koll. Tajjeb? Tajjeb ħafna. Grazzi tal-li t-segwu t-taħdida, qabel ma nkompli, nirringrazzja l-kumpaniji li l-na jgħinu nizguraw biex jissokta dan il-proġett, dawn il-ħbib tagħna huma tal-Browns, il-ħbib tal-ESS, grazzi l-Maple, l-Alberta, l-Garmin, il-Welbys, grazzi l-Derek Meats, il-Business Labs kif ukoll Grotto Tavern, patreon.com/John Malli jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna. Issa nkomplu jien u Robert. Edmund, laqna. Mela, isma' inti kien hemm darba minn dal-artiklu li kien der minn għalija wkoll il-faċċata tat-Times. Fejn inti ġejt kwotat tajt, issa ikkorreġini fejn jiena mhux daqshekk qed ikun preċiż, should the president be above the law? Fina l-kuntest. Dak kien inċident partikolari fejn jien tallimt ħafna minnu. Minister Jesbar kien fl-2009. Fejn kienet għadha kif ħarġet il-liġi tas-settur volontarju fit-2008 imħabba raġunijiet li matul is-snin fil-bidu tal-millennium inqalaw ċertu ċirkostanzi li tefa' dellikra fuq is-settur volontarju. Kienet inħasset il-ħtieġa li f'Malta nibdew nippreparaw liġi li tikkontrolla ftit laqdiet volontarju. Wara kważi 6-7 snin ta' diskussjoni insomma fuq il-mejda minn ħafna parteċipanti, il-Knisja, il-Gvern, l-NGOs u ħafna oħrajn. Wasalna fi qbil u ħarġet din il-liġi fl-2008. Il-liġi tgħidlek li għandu jkun hemm żewġ entitajiet, l-entità li hija tal-Kummissarju tas-Settur Volontarju biex nagħmel aktar sempliċi għandek il-Kummissarju tas-Settur Volontarju li huwa ir-regolatur. U mbagħad fl-istess liġi tgħidlek li għandu jkun hemm kunsill tas-settur volontarju li huwa il-promotur. Mill-int għandek ir-regolatur u għandek il-promotur biex jibbilanċja l-affarijiet. U niftakar li fl-2008 kienet ħarġet call, jien kont naħdem Leading Foundation, għamilt 8 years, 8 snin naħdem Leading Foundation, dħalt għal periodu qasir u spiċċajt għamilt 8 snin hemmhekk, kienet esperjenza partikolari naħdem fil-fundraising marketing ġa semmejna xi ħaġa biex nissetjaw departiment fejn tidħol persuni b'diżabilità. U nominawni leading biex inkun biex jekk niġi magħżul inkun parti mill-kunsill. Niftakar kont irċevejt ittra li jiena ġejt nominat u ġejt magħżul u l-ewwel laqa biex nagħti ftit informazzjoni l-kuntest. Is-settur volontarju kienu magħmul minn ċertu nies li inti tinnominhom min jirrappreżenta l-volontira, min jirrappreżenta l-amministraturi, min jirrappreżenta l-benefattur, insomma hemm lista. U jiena ġejt nominat waħda minn daw il-kriterji u wara li ġie għamel skrutinju u ra il-kummissarju jagħti il-parir il-Ministru biex jappunta n-nies fil-Kunsill. U jiena intażil biex inkun parteċipi. U fl-ewwel laqgħa l-istatut jgħidlek li għandu jiġi magħżul il-President li jmexxi dan il-Kunsill. U ma nafx kif, ġifieri jiena bniedem li kont naħseb l-unika wieħed li ma naf il-ħadd fuq il-mejda, ġifieri għadni ġej, għadni nibda, għadni żgħir. Innominaw li u f'kemm li ngħidlek il-ħaqt il-President. Nirringrazzja wkoll għax in the meantime jiena mbagħad kont laqt mis-settur volontarju naħdem, Marta ġejt naħdem fil-privat, kont naħdem ma' llum ħabib tiegħi Antonello Cappitta, skola fejn taħdem fl-edukazzjoni, fejn niftakar ċempiltlu għetlu isma' inti taf li nominawni u qed membru tal-Kunsillu da jirrikjedi CIO satej meeting darba fix-xahar. Għetlu però għek jgħidu li biex jekk nix interessat jew jinnominawni biex nkun president. Għetlu jiġifieri minn satej fix-xahar daħa jiġi iktar tal-inqas nofs ta' nar fil-ġimgħa. Għalli tinniċ ftit ċans insomma u tukat ixtori xor ċempil li għalli isma' di tkun il-corporate social responsibility tal-kumpanija u hemmhekk dak il-ħin speċja irringrazzjajtu u bdiet l-avventura tiegħi fil-Kunsill. U tallimt ħafna kont waħdi u propju dak il-każ kien wara sena il-liġi tgħidlek li
affarijiet li jsiru minn entitajiet pubbliċi, jew ministeri, jew entitajiet pubbliċi, jekk jsir xi ġbir, jekk jsir, eċetera, irridu jitqasmu lil laqdiet volontarji li huma reġistrati mal-kummissarju tas-settur volontarju. Reġistrazzjoni tfisser li inti għandek ċertu obbligi, teżentak, tista' tiġbor, imma għandek ċertu obbligi li inti trid twettaq fis-sena, nistgħu nispjegawhom iktar tard. U waħda, allura kienet tgħidlek hekk il-liġi li la ħajnġabru il-flus minn ministerju, minn entità pubblika tittihom biss l-laqdiet reġistrati. Allura kien hemm issue partikolari f'dik is-sena partikolari fejn l-istrina kienet għaddit taħt il-presidenza, taħt il-Malta Community Trust Fund u kienet ħassir fuq il-mezzi tax-xantir. Qabel kienet l-istrina kienet owned by PBS, l-ownership tagħha PBS ovvjament għax fih peace, ħafna organizzazzjoni, eccetera. Kienet bdiet b'inizjattiva ta' Piazza Pardi fil-98, minn se jizbal, u baqgħet għaddejja, però peace kbir kien. Allura rrid tagħti xi ħadd u ddeċidew li tuwa lill-Malta Community Trust Fund. Però la darba ħajsir il-ġbir fuq kienet l-ewwel sena li hemm il-liġi, la darba kien ħajsir il-ġbir fuq PBS. Aħna bħala kunsill, jiena bħala chairperson nirrappreżenta l-kunsill u bħala Professor Kenneth Wayne, li kien l-ewwel kummissarju tas-settur volontarju, ħriġna joint statement u għedna isma' la darba issa għaw il-liġi importanti li l-liġi tiġi osservata. U la ħajsir ġbir fuq l-istazzjon nazzjonali li huwa entità pubblika importanti li dawk laqdiet li ħa jibbenefikaw inkluż il-Malta Community Trust Fund irridu jkunu irreġistrati. U hemmhekk kienet inqalet ftit issue. Minn dal-statement. Għalfejn għalli xax di stama pittos statement sobriju? L-inqalat l-issue għax ovvjament għal-raġunijiet l-imbat diskutejnijom fis-sens il-Malta Community Trust Fund illum il-ġurnata hija foundation, mhijiex reġistrata mal-kummissarju, ma dak iż-żmien kienet foundation u laqqas kienet irreġistrata. Ġifier kien hemm affarijiet ambigwi kienu miftuħin. Imma jiena bħala chairperson u bħala kunsell ma stajniex nagħlqu għajnejna għal kien hemm il-liġi u ridna noħorġu dik l-istqarrija u minn dik l-istqarrija gazzetta lokali ħadet li jiena tnejt isma' Id-distillat, miex kwotazzjoni, ġibiri. Fl-email, fil-press kollha u fl-informazzjoni tajna l-press, kien hemm indikazzjoni simili, ma kienx preċisa dik il-kelma li qed tajjin should the president be above the law. Imma jiena ħriġt tal-istqarrija, jiena għamilta kont waħdi, ġvilaqas uffiċċju ma kelli dak iż-żmien, ġifieri kont solo il-President waħdu u Kenneth Wayne waħdu persuna tejn lilu bħala segretarja. Ġifieri kien offrili anki uffiċċju x'laqas uffiċċju l-Kunsill ma kellu kien offrili kamra b'desk biex nista' nutilizza bħala uffiċċju tal-Kunsill u bdejna minn hemmhekk. Kien hemm pushback għal dan l-artiklu? Kelli diskussjoni mbagħad mal-presidenza, ġifieri mal-communications team tal-president, ċarajna l-affarijiet. Aħna qatt ma kellna it-tnejn li aħna, kemm aħna u kemm il-president qatt ma kellna intenzjoni li nweġġaw lil xulxin, ġifieri li nagħmlu ħsar is-settur it-tnejn ħobbu s-settur, il-ġid li sar mill-presidenza kollha, minn kull president huwa kbir. Imma kien hemm affarijiet li tru l-snin ridna nirranġawhom. U naħseb bis-saħħatek iċċaqalqu ħafna affarijiet. Kienet għada fil-bidu l-liġi, ġifieri konna għadna nesperimentaw l-affarijiet kollha li kien hemm fiha. Tajjeb ngħid lill-liġi mbagħad tul is-snin rġajna għamilna reviżjoni tal-liġi, ġifieri fit-2018 kien hemm revision tal-liġi. Isma' qabel ma nibdew bir-reviżjoni, nibdew mill-bidu. Għax inti kont hemmhekk fl-ewwel daħħal il-biċċa tax-xogħol essenzjalment. Chapter 1. Tal-evoluzzjoni, speċa kien hemm perjodu fejn Malta ddeċidiet ħadd irregolarizza dan is-settur. Tista' toħodna għal dak iż-żmien u x'kienet il-motivazzjoni fejn ddeċidejna nagħmlu il-biċċa tax-xogħol. Ara, is-settur volontarju bħal kulinkwa settur ieħor hemm il-flus involuti. Issa s-settur volontarju huwa differenti minn settur ieħor, huwa li l-flus li qed ikollu s-settur volontarju f'idejh huwa flus li huma miġbura għal skop partikolari. Mela għandu jkun hemm accountability u għandu jkun hemm trasparenza kif qed jintefqu l-flus.
Naħseb hemmhekk ċara, ġifieri mhux qed ngħidha jien dik kulħadd, ġifieri kulħadd irid iserraħ moħħu li l-flus li qed jinġabru qed jintefqu vera jekk jiena rrid niġbor biex nixtri fixkun ilma, importanti li bil-flus li ġbart niġbor fixkun ilma, sekk baqa' li iktar ngħid isma' daw ħanagħmel hekk bihom biex jiena nkun trasparenti. Fil-bidu tal-2002 kien qalat ċirkostanza partikolari fuq NGO partikolari li fl-opinjoni tiegħi naħseb kibret iżejjed kienet, ġifieri ma kienitx kif kienet qed tiġi mwassla, però għal xi raġuni kien hemm ħafna misinformation. U is-settur bata. Ma diġà fejn qod nidħol fid-dettall partikolari, imma s-settur bata fuq nuqqas kien hemm ħafna question marks, isma' hekk qed isiru l-affarijiet għaliex m'għandhomx isiru mod ieħor, għax m'għandniex inkunu nafu iktar, għax m'għandniex inkunu nafu hekk u nafu. U hemmhekk bdiet ċoħe kienet diġà tinħass li hemm bżonn ikun hemm il-liġi, imma aċċellerat biex il-liġi toħroġ. Ħadet it-tul, għax fit-tul bil-fors toħod tul b'liġi, ġifieri li liġi ġdida, liġi tas-settur volontarju, kif qed inti hemm bżonn liġi fis-settur volontarju, saqsejnija din mistoqsija wkoll. U ħassejna li hemm bżonn imħabba li s-settur volontarju evolva, kiber, u hemm iktar affarijiet relatati u maqudin miegħu. Kif qedlek fis-sena 2008 bdiet il-liġi. Kien hemm min ovvjament liġi ma ħax biex biha, mhux ma ħax biex ħabba trasparenza, ma tkun trasparenti, imma ħadd esiġi responsabilità iktar. Ġifieri l-liġi kienet dak iż-żmien kienet għax illum bidlet ukoll u ma nistax issa m'għadniex ħanibdew hekk. Jiena membru tal-Kunsill għamilt l-ewwel 6 snin kont chairperson, il-President tal-Kunsill, u mbagħad għamilt 7 snin oħra bħala membru fil-Kunsill. L-aħħar li kont fil-Kunsill meta kien? 3 snin ilu. Ġvina ma ġajċ ħriġ tal-kariga biex neġa niġi nominatu jew elett 3 snin ilu. U anki rreżenjajt mill-pożizzjoni tiegħi li kelli barra minn Malta. X'żammek hemmhekk għal daqshekk snin? Ħanilek żammni hemmhekk għal daqshekk snin. Peress li jiena kont fil-bidu da bħal meta jkollok tarbija, hekk inħobb insemmi, ġifieri inħobb ngħidha. Din aħna wellidna xi ħaġa ġdida, wellidna l-Kunsill tas-Settur Volontarju mhux wellitu l-liġi u s-settur. U jien ġejt afdat bħala l-ewwel persuna li nieħu ħsieb dan il-Kunsill. Kunsill magħmul minn 11-il persuna, bidejat differenti, però ban wieħed li l-Kunsill nwassluh u jieħu dak li ħaqqu u jkun u n-nies isiru jafu iktar il-ġid li qed isir bis-settur volontarju. U għamilt l-ewwel sentej, ġifi bejn 2008 u 2010, sentej u nofs, waħdi. Mbagħad ġiet persuna oħra, illum għadu hemm Mawro, biex ikun jisu is-support il-persuna segretarju, sejħulu li jridu tal-uffiċċju il-full-timer, għax jiena ma kontx full-timer, kont immur ftit sigħat fil-ġimgħa. U b'sagrifiċċju wkoll għall-familja, ġifieri kont nitlaq anke flaxijiet, laqat, ġiena mmur Brussels għal ċertu meetings, eċetera, speċi u nħalli l-familja wara dar waħedha l-mara bit-tfal. Għax hemm ukoll l-element ta' sagrifiċċju, ġifieri fiha mhux minni biss, kif qed l-ewwel, mill-familja kollha. Wara sentej u nofs hemm xejdu daħal Mawro u kbirna. Jiena ħassejt li dawk l-affarijiet li jiena ħlomt bihom fl-ewwel 3 snin ta' li nkun preżi, il-terminu kien għal fl-ewwel 3 snin, u mbagħad ġejt estis għal 3 snin oħra, irrid inwettaqhom u rrid invarhom. Inutili noħlom nagħmel l-affarijiet u nħalli kollox għal ta' warajja. U li għamilt 6 snin chairperson kienet għalija a learning curve. Jien ma konx preparat għalija fl-ewwel sena, però nħoss li tallimt minna, nħoss li qdejta kif stajt u mill-aħjar li stajt u naħseb li għamilt xogħli. U wara 6 snin ma ġejtx appuntat rġajt chairperson jiġi nominat u mbagħad ikun hemm votazzjoni, eċetera. Ma jimpurtax, u però xtaqu li nibqa' membru fil-Kunsill. U dejjem ngħid ħadd inkompli, ma nkomplix, eċetera, imma dejjem kien hemm l-element parti minni tgħid li jisma' għadhom għaddejjin, għadna ma farajniex kollox. U sakemm rajt il-baby jibda t-teens,
ma tlaqx. Kif beda t-teams mbagħad nies li huma kapaċi iktar minni fih ġifieri il-chairperson il-ġdida, fi żmieni kien hemm anke chairperson Noel li ħdimna ħafna 8 feet. Barra minn hekk ukoll ma ħassejtniex li rrid nitlaq għax bdejt il-proċess fil-Kunsill li nbidlu nerġgħu biex nagħmlu reviżjoni tal-liġi fit-2018. Allura ma kienx fair li nitlaq halfway fil-bidla meta ħadd inbidel. Tista' semmilna jekk uħud mill-affarijiet li inti ħlomt u eventwalment bħala kunsill wettaqtu jew ħlomtu flimkien u wettaqtu ejja ngħidu. U li fundamentalment das-settur inbidel minħabba fihom. Iktar mill-inbidel iktar tajnieh valur. Is-settur jien ma ngħidx li s-settur inbidel bdejna ħarsu lejh b'mod differenti, bdejna naraw iktar il-valur. Per eżempju, fis-sena 2011, meta kienet is-sena internazzjonali tal-volontarjat, EUIV, European Year of Volunteering 2011, peress li jiena kont iċ-chairperson tas-Sertur mill-Ministeru ġejt appuntat biex nirrappreżenta Brussels għal dawk is-sentej, ġifieri preparazzjoni 2010 u 2011 jitwettaq il-proġett kollu. Allura kont inkun parteċipi anke fil-meetings fi Brussell li tallimt ħafna minnhom, għamilt ħafna ħbieb u waħda mill-ċirkostanzi partikolari li jisni taf inti meta tkun qed hemmhekk fuq mejda kbira ġej minn pajjiż tan żgħir. Hemm nies li ġejjin minn ministeri qed jirrappreżentaw il-ministeri li ilhom jaħdmu fil-ministeru għandhom esperjenza iktar minni. Ħassejt niftit di għadu out għall-ewwel u niftakar il-moment li jisni bdejt nikkomunika aħjar u tħalt fija l-biċċa tax-xogħol kien li kien imiss kulħadd qed jgħid minn fejn ġej, x'qed jagħmel minnu, eċċetera, kif waslu fuq qedtilhom jiddispeċini, imma jiena non-existing, speċi qabel insibu lil Malta fuq il-mappa li hemm hemmhekk kbira, għatlu jien mhux se nitkellem għax laqqas biss se tidher hemmhekk Malta, qasem indikazzjoni li Malti hija parti mill-Unjoni Ewropea. In a matter of 10 minutes bidlu l-mappa kien hemm Malta miktuba u stajt nintroduċu minn dak il-ħin, minn dak il-punt partikolari komplejt u sirt ħabib magħhom u komplejna u kien mument fej tara mbagħad kif iħarsu lejn pajjiżna, ġifieri hemm ċertu pajjiżi bħal Polonja li kienu għadhom qed jibdew jew ftit snin fuq is-social policies u fl-affarijiet ta' ħerġin mill-komuniżmu, allura kien hemm struttura differenti. Bdew isaqsu ħafna affarijiet x'għamilna, bdew isaqsu ħafna affarijiet fuq il-liġi kif irnexxilkom tagħmlu l-liġi għal xi għamiltu hekk. Ġifieri tibda tibni daw ir-rapporti eccetera. U fis-sena 2011 mela aħna bdejna l-Kunsill fl-2008 sal-2010 ma kellna l-ħadd impjegat u mbagħad il-Ministeru batinna persuna impjegata mħallsa miċ-ċivil biex għall-inqas jibda jkollna struttura. Però ma kenniex budget, ġifieri. U niftakar meta fis-sena 2010 kont qed nirrappreżenta l-Kunsill. Brussels bdejna ninnegozjaw fuq pakketti żgħar ta' flus biex inkunu nistgħu nagħmlu ċelebrazzjoni fit-2011 fis-sena tal-volontarjat. Niftakar ġibna l-ewwel 60,000 euro minn Brussell u l-Ministeru immeċċjhom allura ġibna l-ewwel 120,000 għas-settur volontarju. Dak kien l-ewwel flus li l-Kunsill irnexxielu jġib u minn hemmhekk nnedejna l-ewwel skema, is-SIS il-Kunsill neda l-ewwel skema jisimha Small Initiative Schemes fejn l-NGOs setgħu japplikaw proċess sempliċi japplikaw biex inizjattivi żgħar ta' 3,000, 5,000, 3,000 dak iż-żmien ikunu jistgħu badna 60,000 minnhom biex tajnihom grants żgħar lil dawn l-NGOs minn għamel website, minn għamel leaflet, minn għamel dit l-inizjattiva. Illum il-ġurnata illum il-ġurnata s-SIS kiber madux 3,000 imma sar kien issejjes bal up to 5,000 u hemm ħafna NGOs jiġifieri illum it-2011 sal-lum għadu għaddej kull sena hemm xi 150,000 euro, ma nafx id-dettalji ma nafhomx bramment imma għax jien m'għadniex hemm fil-Kunsill. Barra minn hemm kien hemm il-VOPS. Il-VOPS huwa skema oħra li llonċjajniha wara ġibni iktar funding mill-settur, ninnegozjaw mal-gvern, ninnegozjaw fil-budget, ninnegozjaw f'affarijiet fejn permezz ta' inizjattivi ikbar huma immirati għal iktar NGOs kbar, up to 20,000 proġetti ta' 20,000 li inti tista' tagħmel submission għalihom, hemm il-kriterja, hemm affarijiet. Għalfejn importanti għal jkollna settur volontarju? Skulli importanti. Jekk jiena minix Malta ma tantx għandna informazzjoni ta' xed irendi s-settur volontarju għaw Malta, ġifieri għax hekk konna nikkwantifikaw. Niftakar fis-sena 2011 meta konna qegħdin Brussell
Brussell ħarġet statistika li fil-Belġium is-settur volontarju għal kull €1 l-gvern qed jinvesti fis-settur volontarju, the return on investment huwa 8%. U li ma banki tijunlek dak, l-lum inqas, ma dak iż-żmien kienu 1 point xi ħaġa. Ġifieri, inti meta tinvesti fis-settur, anke hawn Malta stess, ġifieri s-settur hemm ħafna servizzi tihom is-settur billi llum hemm l-inizjattivi oħra tal-gvern li jgħin għas-servizzi li qed jagħtu. Ġifieri mhux dawk iż-żewġ funding biss, u mbagħad kibru l-affarijiet, illum hemm ċentru, ġifieri waħda mill-ħolm tiegħi kienet li jkollna ċentru uffiċċju tas-settur volontarju, mhux nibqgħu niddependu minn kamra, ġifieri llum il-ġurnata aħna, illum il-ġurnata sorry qed ngħid aħna imma nħossni parteċipi fiha l-biċċa tax-xogħol. Illum hemm ċentru l-Belt fejn l-NGOs jistgħu jagħmlu wkoll użu minnhom minn m'għandux proprjetà, hemm 3 ċentri oħra mqas minn wieħed ir-Rabat u f'postijiet oħra f'Malta u anke Għawdex fejn min m'għandux fejn jintaqa' jista' jagħmel użu minnhom jew jagħmel xi attività jista' jagħmel użu minnu. Ġifieri kien hemm ħafna affarijiet ta' gwadan għas-settur. Ovvjament jekk hux biżejjed, qatt mhu biżejjed, ġifieri is-settur volontarju tajjeb ngħid li hemm iktar minn 1900 għaqda reġistrata llum il-ġurnata mas-settur volontarju. Meta bdejna l-ewwel sentej kien hemm 200 reġistrati u kien hemm ħafna NGOs għadhom mhux reġistrati. Allura kellna biċċa xogħol li aħna nagħmlu outreach u ninformawhom il-benefiċċji li jkollok biex tirreġistra, għal xiex tirreġistra, ovvjament. Kemm hu diffiċli jsibu volontarji? Is-settur volontarju evolva ħafna, ġifieri jiena nista' nagħti ftit informazzjoni bħala missju, ġifieri bħala l-post fejn naħdem jiena. U anke meta kont Leading Foundation. Biex nagħti ftit eżempju prattiku, qabel il-volontarjat konna assoċjaw ħafna, diġà għamilt aċċenna liha anke l-fundraising mal-Knisja. Tajjeb ngħidu li l-Knisja hija waħda mill-eqdem istituzzjonijiet li bdiet il-volontarjat u ħadmet fis-social, ġifieri fejn jitlu l-volontarjat u l-laqdiet soċjali, ġifieri tagħti tgħin ħafna nies, ġifieri waħda mill-eqdem, anzi jekk ma kienitx ili bdiet l-att il-konċett ġifieri ta' dawn l-affarijiet. Kienet katalista ħafna f'dawn l-affarijiet. Mela, aħna konna nassoċjaw il-volontarjat ma' xi ħaġa li jisma' hemm attività sejħu kandek abtit filgħodu tqum tmur, jekk m'għandekx abtit ma tmur, ma kienx hemm xi ħaġa isa struttura. Ma' żmien imħabba li l-NGOs bl-esiġenzi u bl-affarijiet kollha u bil-commitments li għandhom l-NGOs, il-volontarjat beda isir iktar importanti, ġifieri li jkollok element ta' volontarjat, imma barra li jsir importanti irrid ikun konsistenti, ma baqax iktar ta' jekk għandix aptit jew le, ġi iktar ta' commitment. Allura iva, mhux ħanejdlek li ma nbidilx jew ma ssibx, imma il-commitment mhijiex faċli. Jiena niftakar meta konna din meta kont naħdem Leading Foundation, għamilna radio station, community radio station, kien jismu Eden FM. Morna vera tajjeb, u kenna ħafna żgħażagħ li kienu riedu jibdew jaħdmu jew jibdew jesperjenzaw id-DJing billi jiġu hemmhekk ħabtunna l-bib isma' nista' nagħmel programm, nista' nagħmel u daw iż-żgħażagħ flimkien konna qed nagħtu servizz mis-6 ta' filgħodu sa 11 ta' billejl live programs fuq ir-radio station u tajbin. Sa nsemmi ftit minnhom minn ħareġ minn hemm ġifieri. Però meta inti tiftaħ community radio station u qed tagħti l-iskeda l-xandir u qed jippreżenta bħala community radio station u inti għandek daw il-programmi, dak ifisser commitment. Allura daw kellhom commitment, uħut minnhom ġew demikoli, ġifieri kellu commitment kull jum jagħmel il-breakfast show minn xi 6 ta' filgħodu sal-10. Kull jum li fil-weekend. Committed. Da ma kienu jagħmluh b'sens volontarju, ma kienux jaqalgħu flus, jew kienux jitħallsu. Ġifieri kif demikoli minn hemm beda, illum il-ġurnata nafuh, ġifieri Fabian demikoli minn hemm beda, Arthur Caruana minn hemm beda, ġifieri daw kollha niftakarhom jiġu hemmhekk biex nagħmlu xi ħaġa u jagħmlu xi ħaġa. Jiġifieri u llum il-ġurnata kif issa. Bħala missjoni. Evolva. Bħala missjoni, x'tib ta' volontira jkollkom bżonn intom? Aħna volontira kulħadd jista' jkun volontier. Għandna żewġ kategoriji ta' volontira. Għandna l-kategorija ta'
nies li huma professjonisti u għandhom ħin li jistgħu jagħtuna limitat ta' volontarjat imma jistgħu jgħinuna fejn jidħol amministrazzjoni, edejat, fejn jistgħu jagħtuna konsulenza, fejn jistgħu jagħtuna għandna kumpaniji li jgħinuna wkoll. Għax fil-kumpanija, fil-kontest ta' kumpanija ikollhom l-element ta' corporate social responsibility u jagħtu ammont ta' sigħat lil persuna li tista' tagħmel volontarjat. Jew inkella għandna ħafna. Imma x'tip ta' volontarjat? Mbagħad il-volontarjat ivarja, għandek volontarjat meta norganizzaw l-attivitajiet. Għanna norganizzaw ammont ta' attivitajiet fil-maratona, jkollna mal-200 persuna volontira min jirrespondi t-telefon, min imur jiġbor id-donation, min ġifieri hemm ħafna affarijiet. Jew inkella nippakkjaw l-affarijiet. Per eżempju, aħna bħala uffiċċju inqasmu inna. Ġifieri jekk l-uffiċċju ħalaq mit-sena, inna mit-sena noħorġu il-Malta Missjonarja huwa magazzin li ilu jkun dal-waqt jalaq il-mit-sena anke fi żmien il-gwerra bqajna noħorġuh, ġifieri dawa magazzin informattiv fuq il-missjoni, fuq il-missjonarju, fuq informazzjoni oħra u baqa' għaddej. Dan għandna bżonn kull xahar meta nkunu ħanibatuh jew kull isset joħroġ 4 darbit fis-sena, għandna bżonn ammont ta' volontarji jippakkjaw, iwaħħlu l-label, ġifieri hemm ħafna forom ta' volontarjat mal-maġġor parti waqt l-attivitajiet tagħna. Għandna waqt l-attivitajiet ikollna bżonn ammont ta' volontira biex jgħinuna. Issa hemm attivitajiet li jiġu ammont ta' żgħażagħ jgħinuna. Jien naf norganizzaw dax-xahar f'Ottubru ħajkonna l-upsailing mal-Scouts tal-Mosta għandna nagħmluha sa l-aħħar 10 snin flimkien. Evolviet ukoll, kibret ħafna, nista' ngħidlek li kważi il-jumej is-sibtu ħed ikunu fully booked, ġifieri għadu kif bdeda l-bookings dal-waqt kważi nibdew ngħidu isma' ħaffu biex tippukjaw għax jintela. So ikonna ħafna volontira żgħażagħ. Mbagħad ikonna attivitajiet oħra bħal ġurnata missjonarja fejn nagħmlu l-outreach fl-iskejjel, ikonna anki nies li jgħinuna mmorru fl-iskejjel, ikonna l-outreach fil-parroċċi, ġifieri jkollna ammont ta' volontarjat. Mbagħad semmejna wkoll il-volontara li jmorru barra minn Malta, ġifieri biex jgħinu. Mbagħad hemm volontarjat nsemmu missjon, mbagħad hemm ħafna qdiet oħra jkollhom bżonn volontarjat biex jagħmluh lokali, naf ibajdu, jaqtaw il-ħaxix, l-affarijiet kollha. Kemm lek f'dan is-settur x'taqgħod dwar is-soċjetà Maltija? Mela, imma fej tridni nitkellem fuq il-volontarjat jew fuq kemm aħna ġenerużi. Jew fuq it-tnej. Naħseb it-tnej tajjeb ninvestigaw. Mela nistgħu ninvestigaw, fis-sens ninvestigaw. Aħna nafu li Maltin huma ġenerużi. Jiena mill-missjo matul dawn l-aħħar snin nista' ngħidlek li kemm ngħidu fuq il-mirakli. Irridu naraw mirakli, jiena narahom kuljum il-mirakli ġifieri l-uffiċċju tagħna. Tiġi proposta għandna bżonn nagħmlu xi ħadd komunità sħiħa nqerdulhom djar imħabbra, għandna bżonn daqshekk flus, l-għada jiġi benefattur. Isma' jien nixtieq nagħmel proġett, nixtieq nagħmel hekk u nsibuh. Ġifieri mirakli ħin koll, ġifieri il-Maltin huma ġenerużi. Tajjeb ngħidu li l-Maltin jiġu klassifikati fid-dinja mill-Global Giving Index, jiġu klassifikati l-10 post. Li meta mbagħad taqta l-Ewropej, ċoe tnaqqas li mhumiex Ewropej aħna niġu l-ewwel mill-Ewropa. Per capita ġifieri aħna ġenerużi sa jekkux ħin, jekkux flus, jekkux eċċetera. Aħna ġenerużi. Ġifieri l-Maltin huma ġenerużi. Fejn tidħol volontarjat għalkemm jiena dejjem kemm meta kont fil-kunsill, kemm meta kont leading u kemm issa l-missjo qatt ma naqbel ma' din l-istatistika. Ġifieri dejjem xettiku li 35% tal-poplu huwa jagħti fil-volontarjat. Ma naqbilx għax nemmen li huwa aktar. Għax dejjem emment li u nixtieq li ssir verament riċerka fuqha. Dik waħda mill-affarijiet li xtaqt nagħmel jien fil-kunsill qatt ma saret. Imma dal-UK ser jiena mort fuq il-global survey differenti. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ, u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 min nies jew 40 se joħorġuk ta' nies.
business labs. Xittit aktar. Malta is the 5th most generous country in the world. 55% of respondents in Malta said they donated money to charity last year. Okay, għalek. 2022 Le, dak huwa ta' 23. 23. Jiena minna lija ta' 23 il-Global Giving Index kien l-10 post. Global Giving Index, fiċu għada. Għagġek. Insomma, xkontet nejt fuq il-volontarjat. Jiena meta jiena kont temmel li iktar minn 35% voluti. Iktar, ħafna iktar. Jien ngħidlek li hemm ħafna iktar. Ma kif qed tasal għalih? Ħani legal xi hemm ħafna nies ma jassoċjawx ruħhom mal-volontarjat. Ġoja ma fis-sens ħana tikas kas partikolari jien naf meta kont jiena chairman kien hemm ġieli saqsejna iż-żgħażagħ kollha li huma voluti fil-festi. Peress li għalihom hija namra ma jarawix bħala volontarjat għax hija namra, però il-ħin li qed jagħtu daw għas-servizz tal-komunità għall-festa jakkux nar, jakkux il-gazin, jakkux il-banda, hija xi ħaġa kbira, ġifieri li sadat nitkellmu Malta kollha torganizzaw mill-festi u Malta kollha huma involuti fl-affarijiet. Ġifieri hemm ċertu nies ukoll li jagħtu ħafna servizz il-parroċċa. Ma jesux ruħom bħala volontira xi ħossuhom obbligati li jagħmluha, ma mhux volontira wkoll. Ġifieri jien nemmen li hija ħafna iktar minn hekk, imma ejja ngħidu il-poplu Malti huwa ġenerus u għandu ukoll u altruista xi jagħti mill-ħin tiegħu jew jagħti mill-ħin għad-dispożizzjoni tiegħu naqas, da żgur li naqas il-ħin. Illum il-ġurnata għal-familja tnej jaħdmu, ġifieri il-mara u r-raġel it-tfal impenjati bl-iskola, bl-istudju, bl-isport u bl-affarijiet kollha. Naqas, pero xort hemm għadhom ġifieri jiena il-missju jiena għandna Alla ħares m'hemmx il-volontira. Il-volontira fejn jidħlu anke volontira missju għandha aħna ngħidu inħobb ngħidilhom huma il-volontira full time, ġifieri daw qed jagħmlu xi ħaġa partikolari kuljum. Jien naf jiġu tnejn min-nies jgħoddu l-flus li nġibu fil-collection boxes. Volontira jagħmlu, ġifieri proċedura li jridu jsegwu, karti li jridu jimlew, jafu li hemm huma accountable, jafu li aħna qegħdin fuqhom, ġifieri għax qed jgħoddu l-flus ovvjament, imma jagħmluha kuljum u jagħmluha bil-qalb. Ġifieri il-volontarjat għadu hemm u għadu ingrained fil-poplu Malti. U ovvjament inti rajt l-istorja tal-volontarjat jew ħafna mill-istorja reċenti ngħidu. Fejn taħseb li għandha tmur? X'inhu l-kapitlu li jmiss? Jien naħseb li il-way forward u l-kunsill qed jaħdem żgur fuqha għax bdejnija meta kont hemm jiena huwa li nerġgħu diġà hemm jiena fl-MCAST għandek ċertu dipartiment li jrid l-istudenti tagħhom jagħmlu mitzija jgħinu eċetera fil-volontarjat jew inkella work placement u ħafna minnhom imorru fil-volontarjat. Sekondarja l-istess tal-20 siegħa li jiena xettiku fuqha ġifieri għax nemmen li ħafna f'20 siegħa qed ġast qed jaqdu biss il-funzjoni tagħha biex ikollhom firma li jagħmlu dawk l-20 siegħa ma' volontarja. U daqshekk nemmen li jekk irridu il-volontarjat iktar jissaħħaħ u iktar żgħażagħ u l-qudiem ikunu adulti jipparteċipaw fil-volontarjat għandna wkoll inżidu iktar l-ammont, jekk nagħmlu voluntary hours, jiżdied l-ammont u jkun specific, naf biex nagħti idea. Aħna nirċivu ħafna requests biex jiġu studenti biex jagħmlu il-volontarjat dawk l-20 siegħa. Aħna għandna l-kriterja tagħna, isma' all right, ejja għamel 20 siegħa, ħantuk proġett partikolari ħadkun qed taħdem fuq ħanejnuk biex tagħmlu dal-proġett. Jekk jimmaterjalizzax jew hekk mhux importanti, l-importanti li inti tħaddem rasek x'se tagħmel from paper to actual doing it. Jekk ħajimmaterjalizza kull ma ħanitolbuk tiġi 5 sigħat u mbagħad extra over waqt li qed isir dan il-proġett. Darba tajnihom biex konna organizzaw barbecue qednilhom ħodu tajni inizjattiva biex tagħmel kieku kif tagħmlu. U ġiet b'ħafna idejat u mbagħad niddiskutni xejn qed titgħallem kif għandha tagħmel proposta, eċetera, u mbagħad ġiet fil-on the day kienet volontiera. U hekk aħna laqas ħadu skop mhux ġaż ġew biex jagħmlu 20 siegħa idaħlu l-karti ġol envelope u jitilqu hemm. Isma' sa frattant sabilna dan u l-Global Index tasib li għu tħattu dwaru, mela fl post Indonezja. Sekwenza tmurek, Indonezja, Kenja, Singapur, il-Gambja, Niġerja, l-Istati Uniti, l-Ukrajna,
l-Awstralja, l-UAE u mbagħad fl-10 post Malta. Mela, għandek teorija għalfejn aħna daqshekk ġenerużi? Naħseb minn dejjem konna ġenerużi ta' ġifieri, mhux biss fil-flus, imma anki fl-ospitalità, ġifieri, f'kollox. Il-Maltin qalbhom tajba. Jiena nħobb ngħidha ġifieri ara, l-importanza lill-Malti tinformah. Jekk tinformah qed qalbu. Fuq dik il-nota, le, isma' qabel ma nagħlaq, le. Nixtieq nkun naf naqra iktar fuq l-irwol ta' Claire f'ħajtek. Il-mara. Mistoqsija li ma konx naf l-ħassaqsija li aħna na 30 sena. Ma konna fl-ħassaqsijek, imma meta semmejtlek il-Claire, telatlek uqdek fil-Grazuma rajta u ħadd notat bil-forsa. Ħanalqu 30 sena miż-żewġin, għandna 3 tfal. Claire hija persuna naħseb pedina importanti. Għamlet ħafna sagrifiċċju għalija, fejn tidħol tħossib il-familja. Telqet saħansitra għamlet perjodu saħansitra il-ħolm tagħha fix-xogħol, ġifieri Claire hija gradwata llum bil-masters u fejn tidħol health management u taħdem l-isptar bħala infection control nurse. U għamlet ħafna sagrifiċċju u Alla ħares ma kienitx biex jien wasalt fej wasalt, fis-sens kemm fix-xogħol, kemm fil-ħajja tiegħi, f'kollox, ġifieri at the end of the day. Waħda ma stajt nagħmel xejn, ġifieri xi kultant jaraw lili vera anke l-uffiċċju. Robert mhux waħdu, għandu familja b'3 tfal u l-uffiċċju hemm iktar impjegati. In-nies jaraw lili vera. Jaraw lili biex wasal dan il-messaġġ, però at the end of the day m'iniex waħdi. Meta s-sinsla hemm il-mara, id-dar u t-tfal u x-xogħol hemm l-impjegati kollha. U jiena nirringrazzja lil kull persuna li jiena ħdemt magħha u li ntqajt magħha, mod speċjali dal-aħħar 10 snin, għax stajna nwettqu il-ħolm tagħna biex inkunu nistgħu ngħinu lil dawn in-nies li laqas biss nafuhom u li qed jgħixu letteralment il-bot ħafna minna f'dan il-faqar hija xi ħaġa privileġġ għalija. Grazzi. Robert, grazzi tal-ħin tiegħek, grazzi tax-xogħol kbir li tagħmel, inħeġġeġ il-kull min qed isegwi bis-sunrise fil-background hekk kanal oħra l-podcast hekk slow zoom issa. U Segwu, speċjali dak kien l-appell ta' Robert, jiena nikkonkorri, aħna minn naħa tagħna ħanitfgħu il-links kollha li ħaddina. Sabiex dak li jkun jista' isegwi u mbagħad jekk jagħmel deċiżjoni li b'xi mod ikun iktar parteċ minn sempliċement segwaċi jalla l-ġid. Ekku. Aħna jien nirringrazzjak għax permezz ta' daw il-programmi u ta' dal-podcast huwa mezz ieħor ta' komunikazzjoni li ħanet nużaw biex inwasslu l-messaġġ tagħna. U inti dil ħaġa vera fimta u tħaddem għal ħafna. Proset. Alright, narakom mid-darba li jmiss mela. Saħħit. Mela tlaqna.